كانت تدربت نعمل ويركشوب وقتلهم كانت كانوا فوق البورن وكان مشات قال ها أهلي في جانج بينجز ما يتلال اوكي دان الابيسوديو مجوبا ليكم من الاول وسبونسر جديد تاعنا ابرا فرنيتشر اوفيمنت يافو نوتايتو السيت الجديد تاعنا لابرا بروف دونا امارة تاع الاقوى كواليتا يك تدون انفورماسيوني فوق لابرا اراو الديسكريبشنز امارة بالتانا تالجن اش تحسب جوزيف تالجن البوترون كوم ده هفنا انا دي الشكافة يوشتي دي الكابينت تالبليخ تالجن كواليتا اتشلنتي ابرا فرنيتشر سيبون فوق انستغرام فيسبوك لينكس ان ديسكريبشن دايم التين سبونسر تاعنا هو فيرواي هوتيل فيرواي هوتيل هوتيل لوكيتد كينجز كروس لندرا هوتيل لوكول تالكبير تالمايستوس تالجراندي بنجامين كاروانا كلكم شي انكويريز فوق الفيرواي هوتيل يبعثوا لنا يبعثوا فوق الاوفيشال انستغرام بيج تاع الفيرواي هوتيل عندهم جيف اواي باليسا على تريب لندرا يكم سيزبال ام بارتيسيباو فيها او تكون تستاو تمر لندرا الفيرواي هوتيل كينجز كروس فتيت منوت البوت يا فتيت متر البوت مترين ستيشن كان نقول الجيت فريد يك تيدو شي تيب تاع كواليتي تاع الشيبينغ اتشلنتي لاند سي اير سبيس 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 مش كونفيرمات هذا اما ترانسبورت اتشلنتي سيبو للجيت فريد ليميتد لينكس ان ديسكريبشن وكل عندهم سوشيال ميديا وكل تاعهم يا كان زون انكويريز اباتو ليلم ليمس بولد بيشوب قام دايم نيدو حنا نكون ودنيا اوشلين داربا Naqa ġenesek waf il-branding taqom, tkunidu naqa dik il-extra touch, dik il-elegance fil-branding taqom, ċempli il-Bold Bishop, Bold Bishop li daqt ħajkunu tjedu sip il-branding tal-Liquidated Podcast, għanna ħafna, ħafna, ħafna pjanijiet eċċellenti u tajbin. Ma nistawx nejdu għom palis, ma għanna ħafna pjanijiet li ħajkunu ovvjament in collaboration ma Bold Bishop u blajnuna taqom, grazie il-Bold Bishop, again, ġenesek waf il-branding taqom, ċempli il-Bold Bishop itraħam jima li tridu faks jaċetta uħol. Għanna għazzu parli jewelers, ovvjament, mandiċ la loċi l-lumija sfortunatament, però jek tudu ġojjalerija tal-aqwa kwalita. Sibu, lazzo parli jewelers, għanna da l-Apple Watch, voglio mai biħuċ Apple Watch, ju għandix il-Rolex, għawek nuri jul kom, lazzo parli jewelers, ovvjament, jek tiċi katina ta' deb, jek tiċi ċurket, għal-mara, jew għal-raġel, u koll, ovvjament. Għak Viktor ta' parli jewelers, sibu għam links in the description, social media u koll. U biex nikkonkludu kol mus-sant faħal Joseph, Bristol Cafe pal-dajem, the coffee of choice, użaw code liquidated in the description, le, fit checkout biex iġibu free delivery, links in the description u enjoy that episode. Enjoy. Episode tal-ostja. Get in. Badin. Nil-għawkom, l-lummana għanna l-istess uologu kelma u s-sabiħa. Matthew Bartolo. Matthew, grazzi tal-jaċċettaj dil-nestedina. Dan il-podcast għetu wassan biex nil-taqqa maħafna nis differenti. Il-biraħ fil-mijajna u għet fuq il-kanna biex l-lum għet netkelmu fuq s-sess. Biex nejdu dak in episodju requested ħafna. Ħafna. Ħafna, ħafna, ħafna. Mantom mistess u kol. Issa, jmissru kan drom, Nitkellem fuq is-sess, relazzjonijiet u ngħid individwi u koppji li għandhom xi problema jew sesswali inkella fir-relazzjoni tagħhom. Jif inti għandek klinik adattat apposta fejn tilqa' l-ħin. Aħna sex clinic multa fading group, gynecologist, urologist, GU specialist, one stop shop literalment għal kull ħaġa li għandu s-saqsam ma' sess li f'escorts. Li f'escorts. Ma jkollok escorts? Klienti jista' jkun. Jista' jkun. U għan, nil-taqaw, nil-diskutu kazijiet fl-imkien, u naraw kif nistaranu biex anka nħolqu ħafna kampanji biex kemm jista' jkun edukaw il-nies fuq il-sessualità. U n-nies jistgħu jsibu fuqek fuq sexclinicmalta.com. Sexclinicmalta.com hija website li hija literalment question and answer website fejn dak li jkun jista' jidħol isaqsi kull tip ta' mistoqsija, mballa mistoqsijiet diġà, b'ħafna risposti u taf li risposti huma kollha miktubin minn professjonisti. Ġifieri Kull dan il-problema ta' Google u Facebook għalli tikteb u ħaj rispondi whoever, jom kallħasib risposta kidiba ma tafx min. Sexclinicmalta.com il-risposti ma kollha minn esperti fuq is-suġġett. U jekk hemm mistoqsija li ma tafx hawn li għandek mistoqsija li mhux qed hemmhekk fuq il-website, tista' tidħol tikteb anonimu
within a week, fizmin ġimaj kollok il-risposta publikata fil-website. U xinu l-background tijak f'dar rigward? Ta' poki fuqa sal-punt fejet ħankun sessuologu? Kienet mxja twila ħafna, kien personali u anka professjonali. Imma lej l-axħar biex mannuħux ħafna ħin nitkellem fuq il-nifsi. Lej l-axħar kontet namel counseling course l-Ingilterra, Londra. Tutors kienu suġġeraw li għamilna weekend nitkellem fuq il-sess bħala parti mill-workshops. U għalu li jismak il-mod kif titkellem fuq il-sess inti. Missek titħajjar ta' isir sex therapist. Inti bro, sex xiex? Għaf ideja ma kelli. Bat għawli b'dar kors, kienem l-Ingilterra, kont laki ħafna li ġejt mażulu, kon lankun għadin naħdmu u nitalmu fl-istess ħin ġo sex clinic. U minn hemmhekk imbagħad sir sex therapist. Alright. U mbagħad ovvjament għamilt trasferiment tiegħek għal Malta u ftaħt sex clinic tiegħek. Eżatt. Issa semmejna l-edukazzjoni fuq is-sess. Bniedem li għandu jadduka ruħu fuq jinnaf nasumi sexual health u affarijiet corresponding u simili ta' dak l-aspet. X'għandu jagħmel l-inforum għandu jfittex? Jew fejn għandu jibda sa ċertu punt? Jien naħseb individwalment importanti tibda billi ddur miegħek innifsek, taqta' ftit kien waħdek u tara inti xi jogħġbok x'ma jogħġbok, xi jħossok tajjeb x'ma jħossokx tajjeb. U mbagħad naħseb jiena li tibda anke taqra u tfittex. Nies li huma professjonali, websites huma professjonali fejn se tibda tifhem iktar fuq hekk innifsek. Naħseb jiena ħafna nies li żball li jagħmlu hemm imorru jfittxu fil-porn. Tajjeb da jisni jiena biex nitgħallem insuq u ħammu nara Fast and Furious. Formula 1. Formula 1. Li ma laqas Formula 1, għax Formula 1 huma esperti tas-sewqan li qegħdin telqu hemm ħafna safety u huma nies mażulin. Waqt li il-porn huwa forsi jagħti idea iktar Fast and Furious fejn nista' insuq nħorx il-ġokija naqbis fuq karozza oħra li forsi jiena li llum insuq naf li ma tantx nista' nagħmel ċansuwa li niċċafla smart u ttajrni karozza tiegħi stess. Qedda l-tekters jiġu kif u taħseb li mhux taħseb naħseb personalment nassumi. Hemm correlation allura bej il-pornografija li konsmaw in-nies u forsi sexual tendencies tagħhom. Eħe, u interessanti li naqgħad diffiċli tifhem liem tikkawża liem. Għax il-persuna ħadd tmur tfittex il-porn u ħadd tfittex il-porn li joġob lilha. Eżatt. Issa iktar ma aħna nidħlu naraw porn u nittikjaw u niklikjaw fuq ċertu tip ta' video, iktar il-website qed ninformawha x'tip ta' porn joġobna. Eżatt. Allura aħna tnaffetwa l-porn jew il-porn jaffetwa s-soċjetà. U jkun rekomend dalik fil-verità. Ġifieri mhux da l-istess bħall-kull algoritm ta' media fil-verità. Dejjem ħajkun iddiżinjat għalik. Ġifieri ma stax toħħal għax dak qed itella' lijek, naħseb għax inti qed tfittex hekk fil-verità. Qed jirrekomanda. Darbet nagħmel workshop u għedtilhom kont nitkellem fuq il-porn u kemm xi ħadd qal li f'gang bangs ma jitilgħu. Okay. Chance ready. Mhux għax jitilgħu fuq il-Pornhub u YouTube imma għax inti tara dak wil so. Letteralment. Ovvjament TikTok u min jgħid li isma tifni sa arwen inis flu ma jitilgħu xi po'. Letteralment. Forsi etta fa. TikTok ġieli tara xi ħadd jitlaw lu karozzi biss, ġieli tara nisa bil-bikini biss fuq ta' xi ħadd. Jgħid li ara tiegħek kif inhu l-TikTok. Naħseb għax fittex inti jgħu diġi. U xinu eżatt? Allora, ovvjament kif għedna, u issa għedik tarċara f'moħi, naqsi erkuler il-bicċa xol. Għax għedna, għal-bidu kon nasab li l-porn influenza sexual tendencies. Pero inti ħatfittex porn għabbażi ta' sexual tendencies. Il-fantasija tiegħek. Li inti tiġi desensitize s-sess, hija vera. Ġibi, aħna niltaqgħu ħafna. Xi tfisser eżatt, però, tiġi desensitize s-sess. Niltaqgħu ħafna ġuventur, u anke tfajjet, imma speċjalment ġuventur early 20s. Fejn għandhom problema ta' erezzjoni meta qed infrazzjoni ta' erba' snin. Tik soddisfazzjoni ġifieri? Li ma jqumlekx. U meta tibda titkellem magħhom tinnota li qed jara porn kuljum eżempju. Estra. Jew inkellu qas kbir ta' ftit. F'ġuventur u tfajliet ta' 20 sena meta suppost it-testosteron ħieġ ma widnejhom. Mbagħad tibda tinduna li da qed jimmasturbu kuljum. Jekk qed timmasturbu kuljum iċ-ċans huwa li l-abtit mhux ħajjilħaq jiġi. Iċ-ċans huwa li l-fatt li inti qed timmasturba bidejk, bin-nieċef, bil-mod kif tmissejek innifsek, iċ-ċans huwa li meta ħadkun ma mara jew ma partner ma raġel mhux ħajtik l-istess tip ta' pjaċir. Ra anke fiżikament qed tonqoslok ċertu sensittività.
prevalent però del problema x'naħseb iva. Iva, u l-Covid ma nxieħ. L-Covid xamel sakkar xabanis id-dar, nis li kena din jaħdmu mid-dar, u għat li jattaħdem id-dar, ċivejt video, jew ġik xsib, it's readily available, għandek privacy can treat. U għallura l-użu tal-porn zdiet ħafna waqt il-Covid. U dajqa taħt vizzju saċertu punt. U għavizzju għax jista jaffetwa kemm ir-relazzjonijiet, kemm is-self-esteem, ġvinti meta qed tiġġa' lek innifsek u meta qed iġġiba meta t-orgazma jew teġakula, qed toħroq ormon minn ġewwa fik li hija oxytocin. L-oxytocin hija mlaqma illa f'hormon. Fhimt? Dik li it makes you fall in love, dik li ġalek tħossok maħbub, dik li ġalek titannaq wara sess. Ess inti qed tara pornografija, qed tħoss dak liġitament, moħħok qed jirreġistra attività sesswali, qed tħossok titqanqal qed teġakula, però wara hemm dik il-kważi kważi kull min jgħidlek inħoss jisu dwejja u vojt wara. Il-vojt ġej għax hemm din il-kimika li hemm ġo ġismek ta' jani tanqu hija taf kif, m'hemmx il-kuntatt fiżiku ma' persuna oħra. Dik li duha post not clarity. Jew dik differenti. Dik naħseb li dik li post not clarity naħseb tkun ma' waħda li ma toġbokx. Ma nafx inti. Tagħmel li għandek tagħmel imbagħad wara moħħok jiklierja u tajta u x'għamilt. Din nisma' fil-films u series. Imma bħal meta jgħid kien. Insomma ta' xi ħadd ikun ħa nuża t-term spalek eġakula. Ikun lesta xogħol. Ikun lesta xogħol, sewwa, task completed. Mbagħad isu darba smajta f'rigward li qabdu dwejja. Isu mbagħad jgħid xi ħadni kemm għamilt. Imma hekk dak il-feeling x'għadni kemm għamilt. Ma differenti forsi. Forsi tirraġuna b'moħħok wara mbagħad milli. Jina term nisma' darba issa. Taħjeb jiġifieri qed nitgħallem. U konċett ta' slang. Però jagħmel sens għax eħe meta int għandek appetit. U l-appetit qed jiżdied. Ħadd mur għall-porn forsi iktar estrem, jista' jkun ħadd mur għall-persuna li kieku s-soltu ma tmurx magħha. Ħadd tagħmel affarijiet li mbagħad forsi ħadd mur tħallas li xi ħadd jagħmlek massaġġ jew tħallas escort jew hekk. Mbagħad wara tgħid hu deċiżjoni għamilt. Fhimtu deċiżjoni tkun għamilta ħabba sforz l-appetit tiegħek. Fuq biex nagħmlu anke bbażi. Post not clarity. Post not clarity. Għarraċ jett nallem sess wolu. Le, ma di vera, jett intuża. Jett nismaħ. Jett biex natun għabbażi. Għawwek għanna distinzjoni, fissa fidda l-hormones, ovvjament, bej nisa u irġil, jew daw l-affarijiet huma konsistenti fissa u genders. Konsistenti fissa u genders. Il-porn konna qabel naraw iktar irġil jużawħ. Anka minħabba s-sessualita maskili hija iktar ibbażata fuq dak li nisimgħu dak li naraw. Raġel ħajtqanqal ħafna iktar meta dak li qed jara u dak li qed jisma. U l-porn tolqot it-tnejn li huma. Waqt li l-sessualità femminili, b'mod ġenerali, mhux qed ngħid li n-nisa kollha u l-irġiel kollha, ħadd tkun iktar għandha x'aqsam ma' konnessjoni. Mhux bil-fors emozzjonali, kull dan nitkerfxu ngħidu x'in-nisa jridu l-imħabba qabel is-sess. Konnessjoni, konnessjoni tista' tkun intellettwali, jista' jkun il-persuna tammirak. Fent? Dik it-tip ta' konnessjoni. Ma' chemistry ġifieri. Infatti anke jekk tara l-porn li huwa iktar female friendly, kif inhu miġbut, huwa iktar li l-persuna japparteċipi dak li qed jiġri. U anke hemm l-istorja iktar li inti parteċipi. Waqt li l-pornografija in ġenerali hija iktar voyeuristika. Inti tara koppja jew whatever ikollhom x'jasmu. Alright. U l-effett mentali fuq nisa. Nisa tal-ġender femminili għon tani ta' xraġuni. L-effett mentali fuq nisa, again, u għal-istess pal l-effett mentali fuq l-irġil, anka vis-a-vis porn addiction u l-effetti li għandhom porn addiction. Nil-taqaw ma' nisa li jisibu aktar diffiċli orgazmaw. Anka minħabba li forsi jużaw sex toys u jużaw b'motna iktar estrema allura fizikament mhumiex mhux qed jibgħu da' sex sensitivi għal-mess ta' raġel u ta' mara oħra. U l-effett huwa mbagħad fuq in-nisa narawha iktar fuq il-body image. L-irġiel jaffettwhom il-body image u meta tqabbelek innifsek ma' dak tal-porn ikun nirċievu ħafna kif ħankabru, kif ħanamela, kif ħanara. X'istallu ħafna drabi. Ir-reklami kemm titlar minn dak. U pirmli u pompi u qasna x'ma narawx u xejn ma jeħdem minnhom fil-verità. Tibni Honda ta' ħalfar bil-dibleżi jkun hemm. Waqt li n-nisa qed naraw li qed taffettwhom iktar anke fuq eżempju jagħmlu labja plasti li
jibdlu kif tidher il-vaġina il-valva tagħhom. Issa. Xuftejn tal-parti. Flim sens imma di kif. Li meta mara qed tara iktar nisa u l-partijiet tan-nisa, qed qabbel iktar il-parti tagħha ma' tagħhom. Mbagħad tara li ma' żmien tibda ddejja l-parti tagħha. Għalfej għax fil-porn ħafna drabi il-valva tan-nisa li jidru huma iktar osra u iktar żgħar. Xuftejn qed ngħid. Ma b'mod għax mażulinek ġifieri. Mażulinek għalfejn imma x'anke biex. Għall-kamera iktar. Għall-kamera hekk iktar tagħmel sens biex tara x'nu dieħlu jgħid. Waqt li n-nisa normali għandhom x'u. Dib l-istess raġuni jażlu irġiel ikbar minn oħrajn. Eżatt, eżatt. U mbagħad jibdew qablu u qed naraw li l-labja plus hija operazzjoni qiegħda tiżdied ħafna fil-frekwenza tagħha kemm qed tsir iktar popolari. L-istess is-sider, il-warrani, ġidaw ma kollha affarijiet. Bħalissa jiena aktar komuni. Eżin fil-verità jien nara ma xfija xi ħażin. Eżin jekk tagħmel xi ħaġa tagħmlek tħossok aħjar. Why not? Le laqgħa xejn, mela il-problema. Il-problema nitkellem fuq ajjin. Jitkun komdu bik in-nifsi. Eżatt. Eżatt. U jekk forsi qed jarana bniedem. What is deemed to be a porn addiction? Ġifieri meta inti tgħid għandek hemm xi medical definition ta' meta inti għandek porn addiction, ħalli forsi min qed jara forsi għaddej minn għall-biċċa xogħol jirrikonoxxi li jisma' din hija problema u hemm bżonn nsolvija? Hemm xi tip ta'. Biex inkun korrett minħabba l-professjoni tiegħi, porn addiction as such illum il-ġurnata għadha mhux reġistrata bħala porn addiction. Alright. Ma ngħidula problematic porn use. Problematic porn use. L-użu tal-porn tiegħek. Jgħat joħloq l-ok problema. Għalfejn għax mħiex bizzet riċerka biex jikkonferma li addiction. Pero, issir problema il-porn tajjeb meta ma taddix ġurnata li ma tagħmilix. Ma tarax. Meta isir kważi kważi mhux għandek appetit imma diħel inħasel li wieħed nimmasturba. Jew għandek kif inqume, eżatt, ma wieħed nimmasturba bil-fors. Meta qed taffettwalek il-ħajja intima u sesswali ma' partner tiegħek. Meta qiegħed ix-xogħol, u m'intix kapaċi tistenna sad-dar, imma qed tmur it-tojlet jew x'imkien jew tara l-uffiċċju. Taf kif? Meta tibda tara li jisu it's getting out of hand li inti il-post fejn. Dependenti ġina dependenti. Eżatt, u qed titlef il-kontroll fuqek innifsek li m'għaliġ ikil ħsieb bil-fors kellek tisriħ. Eżatt. Meta bniedem normali li m'għandux il-problema, ġieħ l-abtit u kapaċi jistenna sa ma jasal id-dar jew sada filgħodu jew taf kif sa ma jkun iktar mod post privat. Eżempju, kien hemm wieħed reġenti, ma nafx jekk għandix taqsam, għandix taqsam, ma din li ma jistax jistenna, kien hemm wieħed fuq bass, erġa' kollha fuq mara. Ejja, veru. Dik tiġi naqa' naħseb mentali wkoll, tiġi apparti li ma setax jistenna. Ma nafx eżatt il-każ, però ħafna drabi f'da s-sitwazzjoni tkun hemm anke element ta' power. Li persuna kważi kważi esibizzjoniżmu. Li l-persuna esibizzjoniżmu li jfisser li dak li jkun jitqanqal mill-fatt li hemm ħadd ieħor qed jarah jew mingħajr ħwejjeġ. Jew jagħmel xi att sesswali. Mingħajr il-kunsens tal-persuna l-oħra. Għalhekk hija fetix illegali għax inti qed toħloq vittma. Ġib naqatri l-ġifieri hu minnha. Iva, mhux naqra, tant li jeġakolo. Din l-istess każ eżempju naqgħa aktar ħarx imbagħad ta' każijiet ta' rape hekk nimmaġina. Ta' taħt kunċezzjoni. Rape jeħ jidħol ħafna l-power fiha. Fimt għax fil-verità relazzjoni healthy u normali. Meta inti tuħu pjaċir tal-partner tiegħek tuħu pjaċir li qed tagħmel jew partner tiegħek juhu pjaċir li qed tagħmel miegħu jew magħha. Allora il-fatt li inti qed tarhom ibatu u xorta inti qed tuħu pjaċir qed titqanaq u tisforza dak li jkun ikollu xi qasam miegħek hemmhekk mhuwiex pjaċir sesswali biss hemmhekk hemm ċertu iktar power issues. U fir-rigward ta' fetishes, ovvjament semmejt isu klassifikazzjoni ta' fetishes illegali, ovvjament bħal rape, unconsensual. Sexual act, naħseb, daw kemm jgħu. Pero x'tib ta' forsi klassifikazzjonijiet ta' fetishiżm? Hemm forsi minn level mild sa' level. Immaġina minn komuni. Mbagħad hemm. U x'inhu ma l-iktar komuni wkoll? Ta' saqajn immaġina. Aħna kollokjalment fit-triq nużaw kelma fetish. Fil-clinics, fetish hija meta inti jekk ma jkunx hemm dal-oġġett jew dilazzjoni ma jinexxirekx ikollok erezzjoni jew tixxarrab. Ma jkollok ġismek ma jinexxux ikollu sess. Tiddik fl-equation bil-forsi. Mela ħantik eżempju, indi hemm insemmi eżempju, jekk jien għandi fetish għal kalzetti bojot. Jekk jien minix li bes kalzetti bojot, mhux ħaj jaħdem u ħajqum xejn u ma ħajġi xejn. Jekk kink, fil-verità ngħidu fetish fi triq qed nirriferu għal kink. Kink huwa li kultant nieħu pjaċir nieħu bażz iktar nagħmel is-sess jekk nilbes kalzetti bojot. Li aktar healthy immaġina. U kulħadd għandu xi ħaġa li hija kink.
Pero jekk kien naf għandi persuna f'ħajti li tgħid lina kalzettenzjon. Xorta kapaċi kolli relazzjoni sessuali, fulfilling għalija u għal-relazzjoni. Pero jekk fil-bejt ħajni biex kalzetti bojot, ħanħobbaż u ħanħobba iktar. Fimt? Fetix hija jekk tgħid li isma' jiena nsa kalzetti bojot. Hemmhekk mhux ħajni xjena. Għax mhux ħajkolna intimità, mhux ħajkolna sess. Fuq minn għandu dal-fetix eżellura li għandu bżonnhom bil-fors fl-equation sewwa. Hemmhekk fejn tidħol inti nimmaġina mbagħad. Ma għalmen għandu bżonnum da u forsi jett f-relazzjoni di kif għandek t-komunika għallura? Issa, emmin jow kif jikomunikaw? Emmin il-partner all-right bija tajjeb jġifiri isma jinta f-xie kolli bżon jina jkolli bżon li jinti t-ġbeċċarek l-ura jina jkolli bżon li jinti t-ilbis kaset t-burot u emmek t-tara persona l-ohra ħatir jek. Ħelti li t-komunikaw kol n-immaġinu. Issa, min ħajajd lek, ma tarax ja int-pervertit, it-tlalem. U emmek, ma tanċ nistan immaġina. Dik relazzjoni taħdem, fimtax, emmek li tħossu bġudikat u ċans u għalli mux ħatir ju tiftaħ, ma dak li kun. Umbat, emmek fejn jitħol jina fejn dak li kun jifgħallu bżon jahdem il-fuq il-fetix biex jiprovajiex minn ajra. Jiprova xorta jikollu l-pjaċir sessuali minn ajra ma. Kollu kazzetti barut. U kif tigwida ħallura f'dak ir-rigward? Testa l-ONF? Jittiġi forma ta' terapija. Eh, tifhem ukoll minn fejn ġejja. Ġifieri hemm riċerki differenti li hemm min jgħid li bl-assoċjazzjoni, tajjeb, ma' kazzetti barut, jiena kont mur id-dar nimmasturba wara li kolli ġurnata PE. U jkun li biss kazzetti barut, allura ġo moħħi assoċja l-eġakulazzjoni ma' kazzetti barut. Vinta tajjeb. Jista jkun li kelli babysitter meta kont żgħir kbir kienet tuħ ħsiebi u tannaqni u tħobni tieni dik il-sense of belonging u tudejjem kienet li sa ti bogħod. Tant ikam dak it-tip ta' assoċjazzjoni. Mit-folija proprjament mela tikber bija mingħajr ma taf. Għax aħna f'moħħna nqablu ħafna il-imħabba u l-care ta' meta konna żgħar ma' sesswalità f'moħħna. U mbagħad hemm min jgħidlek li skont il-kazzetti bojot jirrapprezentaw għalik. Jista jkun il-kazzetti bojot għalik jirrapprezentaw l-inti raġel. Tajjeb, allura l-assoċjazzjoni b'mod differenti, mhux behavior imma emotional. Li jiena l-kazzetti bojot jirrapprezentaw li jiena raġel, ħossni raġel iktar meta jiena li bis kazzetti bojot. U bħala tabu allura, ovvjament. Jista' jkun hemm fetiċis li jkunu tabu. Eżempju, minn għaljar kont nosserva li fut fetish qabel kien issu tabu. Missis u ma tantx għadu, so jitkellmu fuq openly. Saret dik it-transmission. Naħseb hija aktar ħelti wkoll tajba għal kulħadd ukoll jekk kollu xi ħaġa. Iktar aċċettata soċjali naħseb. U fil-verità hemm ħafna diskussjoni anke biex sesswologi mad-dinja kollha fut fetish. Għax inti fetish hija meta dak li tiqan lek mhuwiex parti tal-ġisem relatat ma' sess. Mela jiena għan li par sider. Mhuwiex fetish għax. Huwa normali. Li għanni warrani huwa normali. Jekk għanni widna, hemmhekk jisa ma tantx sesswali, allura hija fetix. Issieq meta naraw nisa bitkak enerġi li jieħdu ħsieb saqajhom kif tidher, hija x'naqa sesswali wkoll anke jekk tara li meta t-orgażma kif tinġibet is-sieq u l-muskolu tas-sieq. Infatti hemm ħafna minn li jgħidu li mara b'takkuna hija sexy. Għax issi qed tirreplika kif tidher waqt li qed torgażma. Li qed tissikka. Aħba x'analiżi dik. Li element ta' psikoloġija. Allura d-diskussjoni tkun bejn itna sessuologi. Tipo din hija fetix jew hija xi ħaġa li bħal sider u bħal. U anke fil-moħħ interessanti ħafna bejn il-pene jew il-ġenitali u s-sieq fil-moħħ qiegħda vera viċin. Fl-imsens. Jiġifieri il-parti ta' moħħna. Li tassoċja il-moħħ ma' sieq. Aha. Tajjeb. Jiġifieri neurons aw tal-moħħ li jikkontrollaw il-pena u neurons tal-moħħ li jikkontrollaw is-sieq qegħdin viċin. Estra speċda. Estra. Tajba di interessanti. Allura min jgħid hija fetiċ jew le. Però mbagħad hemm fetiċiżmi huma legali bħal l-esibizzjoniżmu li su l-istampa ta' fuq Google ngħidilha jiena hija r-raġel bil-kot li jinża meta jagħta d-dimana qudiemu. L-esibizzjoniżmu. Bessa dak fetix? Ija fetix, li dak il-kwenti, għan għal li juri ċefri u nifsu għarwin
Uddim persona oħra. Right. Bestja li ta' annimali, għalfejn għax qed toħloq vittma. Kull darba li inti m'hemmx kunsens. L-istorja ta' kejt li kien sab waħda. Eżatt, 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 tannaġġ, eżatt, dik hija bestjalità. Dik hija fetix illegali, issa Malta legali kit l-aħħar. Minħabba li qed toħloq vittma. Tajjeb. Tfal. Vittma wkoll. Tajjeb. Voyeurizmu li jiena nistaħba u nħares li xi ħadd li ma tagħniex kunsens naraħ jagħmel istess mal-mara mar-raġel jew tinħaseb. Xie jidul di? Voyeurizmu. Voyeurizmu. Xini, għandek di għabni bliz? Voyeurizm. Aha. Voyeurizm. Ma nit nix. Forsi għadġeli smajt għal-għal. Zola, ġifiri biex nifem. Bniedem, ġifiri, mux palma ta' tara pornografija fuq l-screen. Et nara l-xaħat tiħor, jien mistoħbi, minajr ma jafu huma, inħares lejom. Mistoħbi. Għaxum bat emmu kol. Iċċansu għali jekħajra u xħajra u tija u l-bħat. Ma jista jkun li fejqijat il-fletti għaj u tija għaj jekħnu għadċertu għot fil-gallarija mis-sanar għal-taħdija u ta' taħti u ta' fuqi jikollom xaqsmu jow tinħasel. Bla kunsens. Għax jekk jħat induna bija, jow għaj induna bija, u għaj għossum barat. Fija l-element ta' trillu kol. Ma tanix kunsens. Un bat allura kif jinħoloq tabu? Tabu jinħoloq. Abbażi tal-fatt li jkun hemm fetix li mhux aċċettat mis-soċjetà, hemmhekk isuh fil-professjoni tal-tabu. Tabu hija minħabba ċertu fetixiż mhumiex komuni. Allura dak li jkun ma jaċċettahomx għax kultant aħna għandna ħabta li nagħmel jiena huwa rajt, imma jekk xi ħadd jagħmel xi ħaġa differenti minn tiegħi, di tiġi f'kollox hu reliġjoni jitraċċess fix-xrid. Jekk jiena away from the norm tiġi insomma. Allora tibda kultant beżżana wkoll. Fhemt jekk eżempju nisimgħu li xi ħadd jiġi mqanqal għal persuna li qed tiekol u tmeċlaq. Fhemt? Li teżisti. Veru. Għalfejn. Kif huwa mittieħed ma ta' punt għall-art tmeċlaq. L-istess omm li tittara dal-programm. Tajt lek xowtek. Allura wkoll uffiċċju sieħ. Xtaqa di, ġivi, Tommy. Ġivi, di kienet pjanata minn uffiċċju Tommy. Ġivi, sentiju soddisfazzjoni għax kolla jara. Belated Mother's Day birthday. Belated. Imma, allora jekk aħna ma nifmuwiex, ħad beżżana. Imma allura, dik it-tabu, xi ħaġa li ma tifhimx tbeżżak u tbeżża s-soċjetà at large. U x'tibet ta' tabu żemm, għax ma nistax istja' nsib eżempju ċar f'moħħ, hija parti ovvjament għadli għalhekk hemm tajt nagħtmex. Tabu skultant anke sess. Għal ċertu partit mis-soċjetà joħloq tabu, jiġifieri żgur xi ħadd ta' isfel fil-kummenti ħajjikteb għalfejn kemm fuq dos-suġġett hawnhekk għawet fa' jaraw, għax kull TikTok video jidbu l-għalet. Ġifieri xi ħadd ħajjikteb żgur hawn isfel li dos-suġġett ma skonx itkellmu fuq Facebook. Għalfejn imma x'eta anqalf dik il-persuna. Il-fatt li għaw tlet irġiel qegħdin jitkellmu b'mod relax u sabjena f'edukat fuq is-sesswalità. Dak li qed jarana li qed iħoss li għandu bżonn jikteb dal-kumment. Għalfej. Forsi jħossu intimidat. Forsi. Fhemt x'inhu għaddej f'ħajtu fis-sesswalità tiegħu li tħoss li għandu bżonn isekkitna. Jew jirrapporta dal-video. Għax nitkellmu fuq is-sess. Ma nuru xejn ħażima, taf kif. Ġifri hemm subjective element meta fir-rigward ta' tabu. 100%. Ora, ġifri li tabu għalija mhux. Yes. Infatti narawha f'soċjetajiet differenti. It-tabu, mhux hekk. Eżempju, kien tabu, ma nistax ngħid kien għax forsi għadu, li persona jkollha ħajja sesswali attiva. Speċjalment jekk tkun mara, eżempju. Jekk tkun mara speċjalment, għal hemm kont nasal. U x'taħseb li huwa segregation hemmhekk bej li forsi tkun raġel u jkollok ħajja sesswali attiva, ma tantx ħarsu lejk, anzi jgħidu looking. Imma li jkun hemm mara li għandha forsi l-equivalent ovvjament jgħidu l-istess numri ta' sexual partners. Inħarsu lejja b'ċertu mod, minn fejn ġejja eżatt dik? Isu minn misogynistic aspect, x'inhu mal elements? Sa mu għandha tiġ taqsam mal-idea ta' possess, mal-idea li jiena rrid xi ħadd verġni, imma jiena rrid nkun ġibt xi esperjenza. Fhimt? Imma anke wkoll minħabba l-reperkussjonijiet ta' sess fuq ġeneri differenti. Ġifieri jekk naraw is-sesswalità femminili qabel il-pill, qabel is-60s. Alright. U għara s-60s naraw li kienu ħafna iktar liberi n-nisa sesswalment għalfejn. Għax ma kellhom waħna forsi qatt ma nistgħu nifhmu għadi għax leħna rġiel u m'għandniex utru. Imma li inti kull darba tikollok x'taqsam
hemm ċans li tibdilek ħajtek. Eżatt, eżatt. Ovvjament, ħadd toqgħod ħafna iktar lura u ħadd toqgħod attent ħafna iktar ma' min qed ikollok x'taqsam. Waqt li jekk inti tkollok x'taqsam, sriħajt u blokkjajt dak li jkun baqgħet għaddej b'ħajtek. Safeguard. Allura hemmhekk mod kif ħadd se jsiswet huwa differenti. U għalhekk kien hemm bidla meta introdotta il-pill contraceptive pill tan-nisa fis-sesswalità femminili. Sed interessanti xi ġimgħa tgħidu jew dil-ġimgħa kien hemm vot fl-Amerika li Republican skola ġifieri xi 100 xi ħaġa votaw kollha kontrija il-contraception. Aw il-pill. Alright. Ma li taw Roe versus Wade, rajt xi ħaġa ma qrajtix fid-data. Kien hemm waħda reċenti tal-abort li raġaw marru lura fuqha. Dik ta' Roe versus Wade. Issa reċenti kien hemm oħra li Republicans jridu jaqtaw il-pill mill-użu. Ovvjament id-Democrats bħalissa din iktar għandhom iktar siġġijiet jew kif tgħidu. Republicans huma iktar konservattivi, jew? Eżatt, le, huma konservattivi mhux iktar. U votaw kontrija, ġifri jiena naraħħa bħala mhux sanilek stupid, imma dangerous road tipo. Iva, iva, u jiena hemmhekk meta nibda nisma dan l-affarijiet ninduna kemm taħdem kull ma trid persuna waħda jew partit. U daw kulħadd kważi minn il-partit. Dik ir-riċerka kollha tkun sar, dak ix-xogħol kollu jkun sar. Għal ħela sa ċertu punt. Persuna tista' titfa' lura snin kbar. Ta' contraception mhux qed ħanajlek qed tgħin imma anke minn mhux lest jew minn m'għandux bżonn jew minn mhux financially stable eżempju. Anke min ma jiex tfal. Jiġifieri kultant għandna din l-idea li kull mara bil-forsi titfal. Jew kull koppja bil-forsi jrid ikollhom it-tfal biex jisu the next level. Meta fil-verità jien naħdem ma' ħafna koppji li hemm intimità tal-ġembejn jithom. Però iddeċidew li m'għandux tfal. U naħseb jiena it's okay. Issa l-fi għandna dejjem inżommu dak ir-riskju għaddej bejn dik il-koppja li ħadd tibdilhom ħajjithom u l-ħajja ta' dak il-persuna li tweled li ma jridux, ma jridux. Fejt taħseb liġeja, però. Għax ovvjament, issa tista' tgħid regola mhux miktuba illi koppja jrid ukoll l-atfal, naħseb ġejja naqam ir-reliġjon. Għax ovvjament anka tista' titlob natura ma nasa natura wkoll. Għax għandna ħabta dejjem waħda fir-reliġjon, però ġej minn natura wkoll. Made to breed fil-belt. Kieku kollha kemm aħna nkunu bħal dal-koppji. Hemmhekk ħadd jaqa' fis-speċi ta'. Fhimt? Jiġifieri u sess primarjament. Kif taħseb bioloġika primarjament hija bioloġika. U kollha kemm aħna nieħdu pjaċir fis-sess u ġisimna ġie maħluq b'tal imod li waqt is-sess veru nieħdu pjaċir biex nibqgħu nagħmluh biex inżidu ċans li tinqabad pregnant. Alright. Mhux hekk għax dik l-idea tagħha aħna llum il-ġurnata evolvejna b'tal imod li nieħdu l-pjaċir ukoll u nagħmlu ħall-pjaċir biss, allura hemm il-kondoms, hemm il-kontraċezzjoni. Però hemm nies li ma jridux tfal u hemm nies li jiddispjaċihom li kellhom it-tfal. Ma tantx nitkellmu fuq għax dik hija tabu, dik hija tabu, fhimt? Kif jista' jkun mara, speċjalment mara, ma tix tfal, kif jista' jkun mara ma tħoss il-bżonn li jkollha tfal. Għalfejn għax aħna għadna nejxu f'dis-soċjetà fejn in-nisa parti mill-identità tagħhom hija li se jkunu ommijiet. Li huwa vera se jkunu ommijiet, ma jfissirx li jridu jkunu ommijiet però. Hi fis-soċjetà ma lockdown upon naħseb għan-nisa li ma jridux jkollhom tfal. Speċjalment il-ġenerazzjoni kbar. Eżatt. Naħseb issa naħseb mhux dejjem għax ngħidu żgħażagħ. Forsi aħna aktar progressivi fuq dal-suġġett naħseb. Għetna jtijena, sa' ma' nafxie kux sa' għalitni. Pero la għedna li jisu għem biological basis li forse koppji ikun jridu jkollhom it-tfal. Forse għem dak il-biological instinct fil-DNA ta' għan li għadu għem. Umbat fuq innaħa l-oħra tal-ħajt sa' ċertu punt, għallu għaxi wassal b'niedem li jkun jgħat f'koppja illi jgħajt jimmarriċ tfal jew kemm marra kemm raġel ta' li jgħajt jimmarriċ tfal. Għax ovvjament dejjem isemmu u ma' nafx jeżistu xew le, ma. Forsi kollok li dejjem jisemmu l-paternal phase u l-maternal phase, l-fażijiet fejn u mara tkun tisir omm u raġel kun irid isir missier. Fl-aqwa żmien tagħhom. Eżatt. Allura xi wassal biex dawk il-fażijiet forsi jew ma jkunux preżenti f'dak il-bniedem jew li jieħu deċiżjoni li avolja din preżenti xorta ħanasella ma jkollix tfal. Jista' jkun li meta għaddew minn dik il-fażi kienu singli jew kienu jiffukaw fuq-karriera. Alright. Allura mbagħad l-enerġija tagħhom naqset u kienu f'relazzjoni jgħidu smissa ma nimmaġinanix. Tajjeb. Hemm min juża kelma li ma toġobni xejn b'egojiżmu biex jibqa' jsifer jew biex jibqa' jgħix ħajja relax. Jien għalija iktar egojiżmu jekk noħloq kreatura u man
għax jina rrit it-tfal. U mux għax jina lest li ninvest enerġija tijaj u l-ħin tijaj biex jinrabbi it-tfal. Fem tiġbiri naraw għali uħti kalla t-tfal ma lissa rrit nqabad pregnant jina. Dik qed tagħmilha għax grupp taħbieb eżempju inti tixtieq vera tagħti dik l-imħabba xi ħadd jew għax inti trid to fit in. Mhux problema, mhux problema. Tiġi taħt social pressure. Xi għandi l-kelb tiegħi jibbadi bil-fit u fis-seba' qed diħ il-prim. Veru? Allura. Raġel ma biex tiegħu xi. Allura kollu bżonn il-fit. Kien jaqbis minn fuq il-mejda u ċabel kien fuq il-fit, int importanti. Interessanti ġieli tkun maħbib tiegħek jekk tarahom iduqilhom il-mobajlek. Dik kienet interessanti għalija. L-ewwel darba li rajt ovvjament ħabba tiegħi iduq l-alarm mal għandek alarm fis-setta ta' flaxija tara torqod sa' setta jien. Jien fejn qed inkun naf. U għad li ovvjament l-ħabba l-film maħux naf li toħodha ovvjament biex jgħollok l-aħjar effett, optimal effekt fl-istess ħin tal-ġurnata. Ma kellix idea. Ma di tal-ġenituri jien naħseb li tantu suġġett delikat u personali. Li jiena nibża meta s-soċjetà tibgħu tindaħal fuq dik l-għażla, speċjalment jekk tħoss li għandha tippuxxja l-hemm jew law, u soċjetà qed ngħid tista' tkun il-kunjata. Tista' tkun ommok li ismu għandek 35 tara x'qed tagħmel. Naħseb dik hija ħafna minn għamilni nanna, eżempju. Ejja, ejja. Kollu egoizmu. Eżab, jina egoizmu. Da tuqa taħseb fija, fuqa. Għalfej jina għandin ippuxxja li t-tifla tiegħi tibda l-ħajjita għax jina qed nimmissja li jkolli baby f'ħoġġi, taf kif? Allura jien nemmen li l-parenthood hija deċiżjoni tant hija intima u personali li bħala soċjetà għandna nissapport jew dak li jkun jagħmel deċiżjoni tajba, importanti ħafna, però m'għandniex nindaħlu bejn il-koppja jew fuq l-individwu. Għandu xi kollu jew le. Alright, alright. Biex naqbsu fuq topic, ovvjament, kompletament naħseb mhux relatat. Sewwa? Ovvjament relatat fuq is-sess. Ovvjament is-sesswalità, speċjalment su 60s, 70s, 80s, 90s, bdiet tiġi anke tisejt enhanced. Diversified. Diversified, metod ġodda ta' kif ikollok esperjenza sesswali, palma tkun diversifikazzjoni. U l-ewwel issa ħaġa li kienet qed tiġi diversifikata u tiġi użata hija li droga. Issa jew tagħmel istess fuq id-droga u tieħu droga waqt is-sess jew toqgħod qabel jew wara, ma nafx eżatt. X'inhu mal-effetti eżatt ta' meta bniedem mhux forsi x'tip ta' droga jagħmel att sesswali fuq id-droga eżatt. X'effetti jkun hemm? Min eżempju ibati minn ċertu anzjetà. L-għata ta' massess bħal performance anxiety minn xħajne xieli divera sabiħa u ħana qaċċajt maħħa li meta ħajpej joint jew jħu grok ħajkal maftit il-moħħu. Alright. Dak il-ħin ħajħoss li problema ġiet solvuta. Alright. U hija placebo effect dik jew hemm direct. Le, vera taffetwa il-frontal lobe tiegħek, allura ħadd taffetwa d-deċiżjonijiet u ħadd ħaġġa. Ma tkun iktar mentali naħseb jiena. Forsi drink iser ħek iżjed f'moħħok eżempju. Xortem l-effett ma xortem l-effett ta' vera li jiġi fuq il-moħħ ta' jeb kemm joint u kemm drink. Ħajjinek ukoll il-fatt ta' ritwal. Ġifieri f'dan l-affett ir-ritwal tossok iktar komdu. Jgħinek tħossu iktar komdu. U anke icebreaker, għax jekk inti kif tiltaqa' ma' xi ħadd jew ilek ma' xi ħadd imma wasal dak il-mument. Il-fatt li ferrajt grokk u jekk titkellmu, hemmhekk kemm ċans. Tagħmel ħajja iktar faċli. Il-long-term effett tagħha hija li jista' jkun li jiena qatt ma nkun kapaċi imbagħad nasal għal dak il-punt. Kollox tiġi dependenti ta' għajnuna biex nitkalma l-moħħi. U jista' jkun li l-darba ma nixrobx mhux nibqa' nixrob kodabi kollox naqsam, xorti jibdew jiġu dal-ħsibijiet u nitlef l-elezzjoni waqt li qatt nagħmel istess mal-partner. Imbagħad hemm sess fuq il-coke eżempju li kultant jista' jkun li jaffettwa l-ġismek mod ħażin fis-sens li ma taġokolax. Hemm min jgħidlek bil-coke għandhom ħafna iktar biex inġiba jaf ma nġibiex. Hemm min jgħidlek li bil-coke ħanġiba vera malajr. Il-coke għandha żewġ effetti mill-esperjenza tiegħi fil-klinik. U anke kultant il-konnessjoni. Speċjalment meta għandek partner li jgħid fuq il-coke u partner li mhu jgħidx fuq il-coke. Hemmhekk qed titlef imbagħad iċ-ċans ta' konnessjoni fiżika u emozzjonali mal-persona oħra. U hija detrimentali naturalment għal dak l-att sesswali. Hija speċjalment meta d-deċiżjonijiet sesswali qed joħodhom minn qed jagħmel fuq il-coke.
Għarret. Għax jistaj kun li jina, aha, u jistaj kun li dak li kun ma jindunax. Mil-body language, għax s-sessualita hija sabiħa, s-sessua sabiħa, għax għandek dat nejn min-nies li qegħdin jaqsmu flimkien ġisimhom u billi jaqraw il-body language ta' xulxin. Qed jħolqu ritmu ma' xulxin. U dak li jwassal l-orgażmu tajjeb u għal sess tajjeb, eżatt, prosit. Issa jekk xi ħadd minnhom jgħid favorin differenti, iċ-ċans wara mhux ħajkun hemm. Ikun hemm distortion enormi. U allura issa li qed ninnota mid-diskurs tagħna li jesu. Kull darba li tiddaħħal xi ħaġa miżjuda, m'għaliex ngħid mhux naturali, imma ma tħallix awtentika, ġifieri jekk ħaddaħħal rutina li tieħu grok qabel, jekk li tieħu joint qabel, jekk għandek jinnaf addictional porn, ħad toħloq link f'moħħok. Illi mbagħad mingħajr dak il-component mhux ħad tkun kapaċi tasal. Jef toħloq problema. Toħloq problema. Issa kif issolvija però dik? Just taqta cold turkey u tgħid jindaqshekk? Biex taqta dik il-link, jew tneħħi dak il-component mill-link. Ħafna nies jippruvaw jagħmlu hekk u jien nemmen li ħafna drabi li tnaqqas bil-mod ħatejn ħafna iktar. U inti kif tagħmel suċċess. Eżempju tgħidlu darba tliet videos kuljum għal tliet ġimgħat. Veru? U kultant indwar li jkun vera diffiċli anke li tnaqqas għal tliet videos kuljum. Nies li jaraw porn għal erba' sigħat kuljum. Kanna l-ġejġu jara fil-ħodu, eżempju. Eżempju, ma xi krajtu fil-ġejġu. Bħala ċajta żin. U għalinna jek, b'serjetà, ma. Kulla sabru veru. Le, veru, ma sen kienet ta' daħġi fir, ma għalix biex dana. Li kull fil-ħodu, wassal it-tfal jew l-iskola, whatever, imur l-office, jixel 10 minute video, jagħmel li għandu bżonn jagħmel, l-office, ġifieri, u jlesti. Imma hi rutina għalinna jek biex ħossu tajjeb, biex lesti l-ġurnata. Ma again, mbagħad jekk inti dakinhar ma kellekx internet. Fhimt kif ħadd ħossok? Matul il-ġurnata. Imma din indem nemmenha f'kollox, jiġifieri biex inti kollok kontroll fuqek innifsek. Kapaċi titla parti tgħidilu mhux ħanxrob. Jekk inti tgħid isma' jiena meta nkun parti bil-forsi qed nixrob. Jiena hemmhekk mhijiex addiction, imma hemmhekk jien ngħid hemmhekk hemm ġodu dipendenza. Dalari qed nipprova daqta naqa' xorb. U diffiċli, eh? Naqa' diffiċli hawn. Biex taqta xorb. Tagħmel ma nies iżjien. Troli xorb warajk. Imma Madonna folli ngħid ħanagħmel parti nixrob l-ilma. Xorta nasal fuq, di bdejt għad ġumata jilu, please note, għara taħseb li jenni xie t-leċur rehabilitation jow ġaġek. Ma dik li taħu, bdejt nixxin biex xorb, sewa nis. Bdejt nixxin, bdejt nitbaċċaċ, bdejt timpoġġi fuq dasu fan uħosni torta, sewa, biex xorb. Madonna xorta nis biċan uħu xot jeger, per esempio. Inkun irridu, tant ma għax daħħalni għal rutina, Madonna. Associazzjoni, man. Associazzjoni. Għax fan, fan uħu għal jena daħħal. Su il-moħħ sa ċertu punt, sempliċi mhuwiex fl-istess ħin. Tant daħħalta fir-rutina li mbagħad meta dal-ġumatej bdejt naqta' xorb, qed insibha diffiċli nissoċjalizza f'parti pereżempju. Mhux vera. Qed insibha diffiċli. Stenna, ma mbagħad f'parti differenti. X'kun hemm ħafna nies tkun intoxicated taħt l-influence ġifieri inti again mhux qed fuq l-istess wavelength. Tajt in-nies tajba diffiċli xorta. Nista' nkun tħuli u xorta nkellem, ma sibra ħad tkun problema. Le, eżatt, imma inti tajt kemm idinħara n-nies, tibda tħares li hekk forsi. Imma inti meta tkun qed ħara eżempju ma tinnotax li kulħadd jagħti mlaħ. Imma ħaġa li notajt li mbagħad eżempju meta mmorna l-part il-ġimgħa l-oħra u ħaddak ix-xogħol jeger, ovvjament ma ħadniex. Imma mbagħad ħassejt li nista' nkellem in-nies għax xrobt. Assoċjazzjoni. Dik l-assoċjazzjoni. La hija amazing fil-verità. Mbagħad qed issemmi torta u titqawwa bil-xorb. Mbagħad marijuana eżempju taffettwa long term l-abti sesswali. Aha. Ġej min ipejjeb ta' spiss u hemm ricerka fuqha. Tibda jonqos l-abti ta' sess. Xorb sess, xorb iktar fit-tul. Ġifieri jekk eżempju, wara sentejn pejjeb smu joint kuljum jibda jonqos l-abtit. Tajjeb. Wara ħames snin xorb, jonqos l-abtit. Kok l-istess. Speċjalment minħabba l-hangover tal-għada, tal-kok, minħabba li ħafna drogi u sustanzi, il-long term effett tagħhom meta toħodha b'mod regolari huwa l-oppost tax-short term. Alright. Tajjeb iġbien naħdem ma' ħafna nies li meta ipejpu joint jirlexja u maħabba li pejpu kuljum jibdew botu b'ċertu ansjeta. L-istess ħaġa bil-kok. Naħdem ma' nies li kok affettwa tom mod negattiv. Mhijiex qed ngħid kull min ipejjeb joint kuljum taqbdu l-ansjeta, mhux hekk qed ngħid. Tajjeb, bħalma mhux qed ngħid li kull min jixrob jitqawwa. Imma hemm relazzjoni bejn il-ħin. Hija side effect, fil-verità mhux kulħadd ikollu, imma hemmhekk qiegħda.
U xini il-correlation għamek bej il-cannabis u kanna podcast il-bira fuq il-cannabis, ġiri vera ta' jeplis emmejnija. Pero xini il-correlation bej il-cannabis u l-fati li jett tiġri l-ex, ġifiri li jessa terqitlek il-illa. Onestament, ma nafx nejlek li ma komponentu kifet kaffet u xiex. Pero mill-li nara mill-klinik, mux persona u t-nej, ġifiri. Estran fuq ammonti li meta jpejbu kull-jum, jibda nqos l-abtit u id-desire li l-partner tagħhom u anke li l-porn li l-istess. U meta mbagħad jibda jnaqqas, jew tibda tnaqqas, jibda jiżid l-abtit. Alright. Meta tkellimna ħafna fuq is-sess u fuq l-affarijiet forsi ħażina li tista' tagħmel. Crash course enormi qed intukhom by the way. Wa xorta tmorru għand meta jkollkom xi problema. Sexclinicmalta.com. Sexclinicmalta.com. Issa meta inti tkun f'relazzjoni sewwa? Is-sex life ta' relazzjoni. Kif għandha tkun? Għax ovvjament semmejn affarijiet li jkunu detrimenti għas-sex life ta' relazzjoni. S'għandna nagħmel mistoqsijiet hawn. Kemm importanti s-sess ta' relazzjoni? Tipo, ovvjament importanti, ma kemm hu verament importanti? Is-sess mhuwiex iktar ħaġa importanti f'relazzjoni. Però malli jkun hemm problema, isir iktar ħaġa importanti f'relazzjoni. Alright. Jiġifieri relazzjoni healthy, tajjeb, ma għandux jitkellmu fuq is-sess inkollu. Tajjeb, hemm is-sess darbtej, erba' darbiet fil-ġimgħa. U ħajtum tibqa' dej, u ħajtkellmu fuq fejn ħajħorġu, x'ħajsajru. Meta hemm problema ta' sess li hu jonqosu l-abtit, jiet tonqosu l-abtit. Hemmhekk ħafna mid-diskors jiġi fuq hekk. Timbena ċertu anzjetà forsi fir-relazzjoni. Timbena anzjetà, timbeta insigurtà għalfejn m'għandekx fittixni, mhux qed infittxek għax inħoss naħażin għax ma jrnexxirix. U mbagħad il-ġieda fuq il-meħroħex iż-żibel fil-għodu, ħaddur ma' sess ukoll. Mela, zibel għal-xej, il-bira f-raċej għal-xej, ma' vera. L-diskors jibda jidur dejjem. Għax ma ta' tkun tajjeb ma tintunax. You don't know what you have until it's gone. Dawk il-botti. Eżatt. Għax hija xi ħaġa. Kun fuq l-istonku wkoll. Il-verità hija aspett sabiħ ħafna mir-relazzjoni li inti taf li hemm dil-persuna li tixtieq b'dak il-mod. Allora li tieqaf tfittxek u tieqaf tixtieq b'dak il-mod, ħajfett fuq self-esteem tiegħek u minħabba li ħafna minna nkunu marbutin. Relazzjoni esplosiva u monogama li jinħames jesma dil-persona biz. Jek dil-persona ma diċfittixni, unbat. Ibda trabi. Unbat jina, għax il-sess parti minnu għaw koll, xossok tajjeb. Li jem dil-persona li jinti toġbok li jitridek. Issa jek dil-persona li jinti toġbok ma diċfittulik li tridek. Li xada fetu s-sefessin tijak. U bla ma trid, xat ibda tal-mi fejħagġi pa attenzjoni motiħor. Mhux bil-fors minn nisa oħra minn iġroħ, jista' jkun mix-xogħol, tinsist iktar fuq ix-xogħol, jista' jkun minn naf sports. Titiżboga f'xi ħaġa bil-birda. U ħafna drabi s-sess jinna ra jisu jtik il-gejġ tar-relazzjoni fejjeda. Flimsens, però. Ġinġi naħdem ma' koppja jgħidulek aħna relazzjoni tagħna perfetta, is-sess biss il-problema. Bapa tibda tistaqsi u tifhem. Mhijiex perfetta. Hemm problemi fir-relazzjoni li qed jaffettwaw intimità sesswali. U ġifieri is-sess nistgħu jidhru għandu cascading effect fuq affarijiet oħra ma nambat jiżdu l-argumenti forsi tista'. Dej li huma fuq xulxin. Hemm min beda jaħtafa għax qed ikun għajjien jew għax qed ikollu problema fuq ix-xogħol. U allura hi mhux ħajkollha ftit. Għax tetlef il-konnessjoni forsi min. Eżatt. Alright. Mbagħad jista' jkun li hi mhux qed ikollha x'aqsam miegħu, allura jħossu frustrat. Frustrat mhux ħafna nies naħsbu li l-irġiel jridu s-sess biex jistrieħu. L-irġiel is-sess għal-jom ma' motu kol ta' konnessjoni. Ladies. Li tħossu. Jek joġobku. Jena stereotype. Other gentlemen. And other gentlemen. Peress li għedin irġila, għek, jena stereotype naħseb. Li għajdu li l-irġili ridu biss. Ma fil-verità. Unfatti, nara differenza kbira il-reazzjoni f'koppja eterosessuali meta l-mara jonqos l-abtit, jew meta l-raġel jonqos l-abtit. Tant aħna mitmu għajn id-dridija li l-raġel jaħseb fis-sess kull 7 sekondi. U r-raġel t-sess il-ħin kollu. Dik vera. Dik hija klassik. Naħseb sessuologu biss jaħseb sess. Għabba x-xogħol. Għall-ħar, eskul 7 sekondi, r-raġel jaħdem fuq is-sess jaħseb fuq. Madonna, jgħu ta' meċi. Impressjonanti. Inti xorta ma ta' meċi x-xogħol, ġibri naħseb vera. Naħseb vera. Naqra l-liġi f'daqwa ta' sess. Kripto. Mux ta' bxej. Mux ta' bxej. Kikum bħala soċieta għadna fl-erim men. Pero bħi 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 bħi
دي عليا كلاسيك امريكاناتا دي عليا اللي تعمل خسارة لل اش انك كسر الشركه وانا ساش ما جاك فسر ديك الشركه اتخسف اسس اتخسف اسس اسس مشاكل جديد فيش مش جاك لي كونتا ادس ما هو اتخسف اسس كليك يا كيف اللوسيا ديك الكالكولاتا هذيك كليك يا نقول اتخسف يا ما سمع بالشوكولاته لا تخسف الشوكولاته كليك يا تشانس هو لي تخسف الشوكولاته بلا سكه تعمل اكسل في فوق اسس اتخسف اسس لا ده حاجه من صار ما صار هذا سيرفي اش فيرا لا فيرا باس تخسف فوق كيف يستاهل هذا هو فيرا لي في الماجورانسا تاعهم ليرجيل اللي يدو في تشوس اسك تايم اللي في تشونسا ان كامن هبلو الهرموني تاعنا طيب لي انا نكتر تستوستيرون تستوستيرون ابا تكتر ابتي سيسوالي النساء عندهم من اس تستوستيرون برامينك النساء عندهم من شيكلي تا هرموني ديفرنت جا جي سيمهم لي افتوا و التستوستيرون افتوا و الابتيت و انك كيف هو صوم فوق من فوسهم و دار براي تريتشيركا يلنا مش خزين لي سكونت في يدا في السايكل مرة انك تيب تا بارتنر يستيكون ينبدا تيب تا بارتنر جيفري اكوش اكتر جود بوي اكوش اكتر راجل راجل و باد بوي فهمت؟ allora Eva, ام differenza بين ما دي فايت تقول الناتورا نحسبه كل فيلم سنس اسمبيو تارا دوكومنتاري اسمبيو ديام يكون ام الراجل اللي يفتش البارتنر يو يجيلدو فوق البارتنر اسمبيو جيفين ديام تتكون الفا في السنس في النطا ناتورا جيفين الراجل ديام تفتش اكتر من نسا تكنيكامنت اوفيامنت ما عينا سبيا بارتي من السوشيال كونسكت تانا وكل تشتيب السوشيال تانا يشوف فيها احنا و كيف نحسو الى فايت عشان سبينا ايفولفينا فوق خفنا سبيتيو تلهايه جيفيري يناف قبل ليك احنا رجيري دو بالفرصة من اكتر بسخته اللو ملتقينا الايتوني ما جيدني اشتاف كيف جيفيري ما ليه ومعطوك احبو جهنم ذيو فهمتو دي اسبس صدف كيف بيش يمولو رال مسوسياتي اكلي ادني كيف نسيت ما كنت نخسر فوق قبل عندي يوهرة برو جيفيري ما جهر شي عشان تسميت لي بارتي امبورتانت هافنا مسيس هو لتو هوغوست برو nisma' żewġ sajt biex u oħra biex tuħu gost inti jew biex tara l-ħadd ieħor jieħu gost. Tipon nisma' daż-żewġ tipi ta' persuni. Dik xi tkun eżatt hija ħormoni li hija soċjali hija minn fejn tiġi. Jgħidulhom givers eżempju hawn minnu giver u hawn minnu. Tuħu gost tara eżatt xi ħadd ieħor iktar jieħu gost. Hemm dik li jgħidula secondary sexual pleasure. Li jiena nħu pjaċir nagħmel sess orali fuq il-partner tiegħi. Tara ħadd pjaċir. Għax nħu pjaċir u nitqanqal nara ħadd hu pjaċir jew nara ħu pjaċir. Dik tiġi fetix ukoll. Le, għax hija xejn sesswali. Ħabba li ħaġa sesswali. Dik it-terminoloġija sa titħol titħol bil-mara. Allura mhijiex fetix. Imbagħad hemm min jieħu pjaċir sesswali jagħti sessorali. Jew jieħu pjaċir juża ċertu pożizzjonijiet għax sesswalment qed jitqanqal jieħu pjaċir. Issa emmin li mela aħna fis-sex cycle naraw konna sex cycle l-ewwel konna nemmnu eżatt sex cycle huwa kif jaħdem is-sess mela qabel konna nemmnu li hemm l-appetit id-desire tajjeb jiġifieri jista' jkun rajt xi ħadd toġobni jista' jkun ġismi ġieħ l-appetit jista' jkun kontent fuq tal-linja u ċċaqli ċċaqlaqni tajjeb imma hemm raġuni differenti ir-rieħ laqgħek differenti llum għalfejn joġbok eżatt. Issa dik hija l-appetit, id-desire. U mbagħad il-ġisem jitqanqal. Mela jekk mara ħadd ixxarrab ħajbis u n-nipiż u x'naf jiena, jekk raġel ħa iqumlu. Tajjeb. Jekk mbagħad tistimula dak il-ġisem għal ħin twil, tilħaq l-orgażmu. Alright. Jew l-eġakulazzjoni. Jekk ħa tasal hemm, mbagħad wara jkun hemm il-perjodu fejn tittisriħ. Tajjeb. Kemm mara u kemm raġel jgħaddu minn dak il-perjodu fejn jistriħu. Tajjeb. Wara sess. Wara sess, wara li orgazma u sew. Issa, dik xwan hemm noqabel, l-lum ġurnat qed nindunaw li jeżistu nies li l-ewwel tqanqalhom. Tajjeb, mela timmasturbaħ, timmasturbaħħa, eżempju, tagħmilhom sess orali. Mbagħad jiġi l-appetit. Mbagħad jiġihom l-appetit. Mela kif ħajħallu in the first place jekk m'għandhomx appetit? Ma hekk fejn jkunu open connection naħseb. Jekk inti ir-reazzjoni tiegħek li jissess mhijiex waħda negattiva, jien naf li jiena wenta din flimkien. U jekk qed immissek moħħok mar f'meta kont żgħar iġġar għalek. Alright. U tħossok ħażin ħafna. Dak hija reazzjoni negattiva sess. Hemmhekk jien ngħid, le, aħdem fuqha ara kif ħassolvija di problema.
jekk jiena inta tinflimkien u meta timmissek bajt neutrali, m'hemmx pjaċir, m'hemmx ħażin, l-aħna tinflazzjoni monogama u aħna nisamlu sess ma' xulxin biss. Go for it, man, no. Tifhem? Għax inti qed tagħti pjaċir lili imma fl-istess ħin. Mhux qed iddejjaq. Alright. Mbagħad jista' jkun li ma' żmien jibda jkollok reazzjoni pożittiva. Fejn m'għandekx aftit, però jekk immissek tajjeb biżejjed jibda jiġi l-aftit. Dik healthy relationship. Right. It's a matter of openness, ġifieri to the act. Meta tuqgħod taħseb fuqha. Li taf il-lazzjoni. Meta kulħadd jidħol id-dar fis-seba' ta' flaxija. Jibbitmin ta' flaxija. U għadu joħroġ il-kelb u jitma' l-kelb u jħuħsibu. U jinaddaf il-post u x'naf jiena. Nitma' żwiemel. U titma' żwiemel. Meta mbagħad taqra u meta tinħasab qed titma' żwiemel. Ovvjament. Bata tarġa' tiġi. Iċ-ċans, iċ-ċans li inti ħaj jkollok aptit itnejf daqqa fl-istess ħin. Jibsa. X'inhu hemm? Jibsa. Fhemt kieku qegħdin fuq cruise nixorbu il-cocktail ħdejn il-pool. Ġurnata sħiħa, mekk hemm ċans jiġi l-aptit itnejf daqqa. Però l-tip ta' ħel qegħdin ngħixu llum. Fejn minn ħaġa l-oħra mill-ġimgħa x-xogħol, iċ-ċans itnej li jintkom għandkom aptit fl-istess ħin. Hija vera baxxa. U biex niddevjaw lura għal ħaġa wkoll relatata ma' dat-topic. Taħseb li forsi din hija raġuni għal kemm relazzjonijiet kif ukoll ħafna nies miż-żewġin qed jiksu dik ir-relazzjoni jew dak iż-żwieġ. Li forsi qed tinqata' dik il-link imbagħad ikun hemm cascading effect, apparti raġunijiet oħra, però taħseb li huwa component f'din il-problema. Ah, jiena meta jsaqsuni x'inhi l-ikbar kawża ta' problemi sesswali hija l-lifestyle. Il-lifestyle. Li qegħdin ngħixu lifestyle li ma naffordjawx. Alright. Finanzjarjament, enerġija, time wise, li qisu dejjem qegħdin nibqgħu nakkumulaw fuq xulxin, mela. Jekk kien għandi 17 sena u qed imur ġim tliet darbiet kuljum. Tajjeb. U noħroġ ma' sħabi darbtejn fil-ġimgħa, u mbagħad nikber għad naf 20-25 sena, qed imur l-università jew qed nagħmel kors jew qed naħdem, bqajt imur l-istess ammont ta' ġim, bqajt niltaqa' ma' sħabi l-istess ammont, irid indaħħal relazzjoni wkoll. U ma ħanċedi xejn minnhom. U dejjem nakkumulaw. U mbagħad għandna post, jridu nħdosib il-post, nħdosib l-annimal, nħdosib it-tfal, mhux ħanaqta' mill-ġim, mhux ħanaqta' minn sħabi, mhux ħanaqta' mill-overtime ix-xogħol. Il-ġisem kem ħajflaħ. L-għof dak il-kas xparir għandek ta' tinti. Ovvjament anka mhux bħala professjonist, għal m'għandux pariri ġenerali. Imma x'inhu għandek ta' ta' xi ħaġa jew relazzjoni ġas mhux ħatadem f'dak il-kas. Middle ground. Jien naħseb ftit issib prijoritajiet fil-ħajja wkoll li jista' jkun li għandi naffaċċja realtà li la issa għandi partner ma nistax nibqa' niltaqa' ma' sħabi tliet darbiet fil-ġim u tliet darbiet il-ġim u mbagħad lila nara fi xi ħanara. Irid innaqqas darba minn ma' sħabi darba mill-ġim biex jinqatta' ħin magħha. Li mhuwiex li qed ngħidina mhuwiex kunċett popolari assolutament għax jgħidlek mur il-ġim għad il-100% tiegħek il-ġim, mur ix-xogħol għandi il-100% tiegħek fuq ix-xogħol magħha għad il-100% tiegħek, imma sa fejna fina il-betri 100% waħda għandha. Ejja. Kieku jinvena ta' 100% tiegħi fuq ix-xogħol, aslu mhux jiffiċċju għax norqod hemm. Mhux hekk dik il-verità. Allura li jien ngħid isma' issa għandi familja, issa għandi relazzjoni, mela ħanati 60% ix-xogħol. Għax qed inżomm 40 għad-dar. Ħa nagħti 30% ix-xogħol qed inżommu 70 għad-dar. Jekk jiena qed nuħsib ġismi, ma jistax nagħti 100% il-ġismi. Dik il-verità għax fadal moħħi, fadal ix-xogħol tiegħi, fadal relazzjonijiet ma' sħabi qed nuħsib. Però xi tgħid lin-nies, biex din hija popolari ħafna, nisma' ħafna fost iż-żgħażagħ ta' daqs hawnhekk. Xi tgħid in-nies li għal dan l-argument jgħidlek imma jiena volja nidħol f'relazzjoni xorta rid tħajti. U meta jgħidu xorta rid tħajti jkunu qed ifissru li jekk imur ġim fil-ġimgħa, ħanibda nibqa' mort l-dambit fil-ġimgħa. Tibqa' kompromess naħseb imma. Eżatt, x'tgħidulhom? Tgħidulhom isma' tikber u tinnota, tirrikonoxxi li fir-relazzjoni hemm bżonn kompromess, tista' tibqa' taħdem hekk u taħdem ir-relazzjoni, x'inhu l-parti tiegħek f'dak ir-rigward? Kieku l-istess sħabek jgħidulek ismi għandi full time mid-disa tal-ħamsa, u jrid indaħħal full time ieħor. Mhux ħamel kompromess, mi ħanqas minn kien. X'tgħidulhom? Miġnu, musa daħdem fil-verdu. Musa daħdem. Nemt, jow ħat ikkrexja. Ejja. Jow ġob minnu ħaj kaċuk. Għaxu, xaħda ħadbati. Ma distaxu. Jekk inti għandek 100% enerġija, tittaqsama bej l-affajiet li għandek. U kultant di l-ideja li jekk tħobni għacċettani kif jiena u jekk titkun miegħi jrid taċċettani b'dawn l-affajiet kollha. Il-kunċett tagħha ja sabiħ ħafna. Tajjeb li inti taċċettani bid-difetti kollha. Il-kunċett huwa sabiħ li inti taċċettani bid-difetti b'kollox.
فهمتوا هتخليني كفينا وهتخبني عليه من هنا ونقبل مخا فيت خدي فت وفيتك برو البارت الاخرى هي اللي يكي نفري عند دي فت لتديك قلت نهدم فوق عزت مالا يكي هنا نفري impayeb u indejek meta kollira ta' sigaretti. Ma nixiex li jenkom meta jiltaqgħu tgħidli, jien unaħ se jsir jekk tlalhem xi dwejja fik. Imma jien miegħi nnifsi, jekk ħanltaqa' miegħek fis-sitta nipprova npejjeb l-aħħar wieħed. Fit-tlieta, fl-erba' naħseb snieni nipprova kemm jista' jkun. Inkun sew għalik. Jiġifieri kultant il-kunċett ta' aċċettani kif jiena waqafni hemm. Ma nix nifhmu li fir-relazzjoni hemm xi ħadd ieħor u jien naċċettajlu kif ukoll. Issa jekk jħanċa taħ kifinu, id-dej u riħata sigaretti, u għet jħanċa kif jiena bejb sigaretti, ma ta' minn sensu. U semmejt lek dijax, normalment, u din hija forsi popolari ħafna, speċjalment mal-irġiel. Ma nisa wkoll, ma l-iktar mal-irġiel naħseb. Imma tgħidlu f'relazzjoni, l-ewwel ħaġa li jaqtaw mit-time consumption tagħhom huwa jew ikunu ma' grupp ta' ħbieb jew ikollhom ħbieb li joħorġu magħhom. L-iktar komuni naħseb. L-ewwel ħaġa li jaqtaw. Imma dak huwa estrem mbagħad. Jiena flebda ħin. Jiġifieri huwa estrem. Lejn flebda ħin met night aqta sħabek. Eżatt. Assolutament le. Għax di ssir ħafna, mhux hekk qatt, sorry jekk spejgħet. Le le, mhux għax. Jiena li qed ngħid huwa li jekk kont niltaqa' il-ġimgħa sibt kulħadd ma' sħabi, jien ngħidulhom isma' guys, jiena s-sibt ħankun magħhom. Mhux hekk. U l-ħadd forsi jmorru aħna u nġibu n-nisa magħna jew l-irġiel magħna, whatever. Jinħolq bilanċ. Unħolq bilanċ, fej il-ġimgħa xorti għad ma' sħabi, pero ma' nistax jiena. Nkella kif ħad għadim relazzjoni. Eżatt, eżatt. L-istess ħaġa bil-flus. L-istess ħaġa bl-enerġija, l-istess ħaġa bil-xogħol. Insar ħbieb. Jekk jiena imdorri naħdem 10 sigħat kuljum u mdorri ngħix ċertu lifestyle, jekk issijad f'relazzjoni, jgħid inħalli enerġija għad-dar. Jew għal-meta ħanltaqa' magħha jew miegħu. Ġifieri anke jekk jiena bħalissa single nasal id-dar nitlaq mill-klinik fit 8 immur id-dar u norqod fid-disan kurrijiet, jekk jiena qiegħed f'relazzjoni u ha nibqa' ngħix dil-ħajja. Di ħadd iġi traqqadni kull flaġija u tagħmijiet tipo jgħid ikun hemm drabi fejn ngħid isma' ħa nispiċċa kmieni biex inkun nista' mmur il-baħar magħha jew miegħu. U semmejtlek dik ħbieb għax jiena naħseb kifiet. L-ewwel ħaġa li nistaqsna. Li nara ħafna u esperjenza jtaj jien personalment. U nasib jaff kulħadd esperjenza u hekk xi darba. Le, żgur. Low meta jkollok sejbek tħol f'relazzjoni, l-ewwel ħaġa li tinnota huwa li jibda jaqta' komunikazzjoni, jibda jaqta' kemm joħroġ ma. Ma jaqtax forsi, ma jipprovax joħloq bilanċ bejn naqasna iktar sigħat mix-xogħol, ma ħadimx daqshekk overtime, jekk għandi mmur erba' darbiet il-ġim, isma' mmur tlieta mbagħad immur ġirja flaxija, ħalli ma noqgħodx sigħa l-ġim nofsi għalura. Dan il-bilanċ, ġifieri hemmhekk nasa ngħid li relazzjoni unhealthy imbagħad. Hekk nasa. Partner sew ħadd ikkummentalek jew ħajkkummentalek isma' kemm jekk ma tħorx ma' sħabek. Għandek bżonn qal. Għandek bżonn tħorx ma' sħabek. Nemmen jiena. Distanza u anke inti jekk inti dawk kienu tuk pjaċir, jien ma jridekx ma jkollokx pjaċir f'ħajtek. U qas irid ir-responsabilità li l-pjaċir kollu tiegħek jiddependi fuq hi. Jiena rrid li jiena tqajt ma' sħabi inti tqajt ma' sħabek u jekk jiena ma nfittixxi sħabi, imma naf li għalik u sħabek huma importanti, xorta jiena għandi nsib x'nagħmel għalija nnifsi waqt li ntuħox ma' sħabek. 100%. Però ma nistax nibqa' bl-istess ammont ta' qabel. Dik il-verità. Ma dik ta' distanza wkoll għax tara ġieli fil-bidu, naħseb fil-bidu l-iktar li ħanimperit. Eżatt, li dejjem flimkien dejjem flimkien. U mat jaftaq biss xi darba hekk u jaftu nfiret mill-ewwel. Għalfejt id-bissem, maħi. Bada jisben guest li għanna fl-studio. Għawwek jien għandi teorija fuq il-distanza li semma kien. U ovvjament, tgħid li jekk żbaljat jew le. Hemmija teorija kemm għar-relazzjonijiet li jirnexxu slash ifallu u kemm tapplika naħseb, ovvjament, ma' esperjenza jgħid ixin, għażwieġ. Għax it-teorija tiegħi qed jimmetju. Qabel, eżempju, nħares li ommi u missieri hommi ż-żewġin 27 sena naħseb, missieri għandu xi 45, ommi xi 42, insomma, żewġ żgħar. Ħafna. U qabel kellna soċjetà fej missieri kien niltaqa' mommi s-sibt u l-ħadd, ġieli jiftehmu minn ġimgħa qabel, isma' s-sibt ħaniltaqgħu hemm u forsi jiċemplu fuq it-telefon tad-darek l-antika. Imma ma kinux ikkellmu xuxin forsi b'mod 24/7 bħallum, illum waqt ix-xogħol tkellimha. On the way għax-xogħol iċemplilha, ma li ta' sal id-dar ħatkellimha, tiltaqa' flaxija u kien hemm forsi m'hemmx dik id-distanza u forsi dak il-grace period fejn tikollok nagħlhom time. U t-teorija tiegħi hija u jgħinni li jekk żbaljat.
illi forzi dawk iż-żwieġin ta' qabel li kienu jirnexxu ma' bbażi tal-fatt li n-nies kienu kollhom opportunità jimmissjaw il-xuxin. Ġifieri jien kellimtek ħadd gost miegħek ħa nimmissjak sal-weekend li jmiss, ma tantx kellimtek. Kun looking forward ukoll. Eżatt. U forsi llum ma tantx nimmissjaw il-partner tagħna għax phone call away, video call. Message dejjem għaddej. Jekk għandek il-COVID hi, xej, naraw film flimkien xorta online, nagħmlu video call inċempillek, inkellmek mix-xogħol 24/7. X'taħseb fuq għadi? Naqbel mat-teorija tiegħek kollha apart il-patt meta kważi qed tgħid li din hi r-raġuni fejn ir-relazzjoni tifall. Kawza. Hemm raġuni fejn ir-relazzjoni jfallu. Waħda minnhom forsi. Eżatt, waħda minnhom iva, waħda minnhom iva għax toħroġ ċertu insigurità wkoll. Jekk ma tibatlekx forsi tajtu. Li isek trid il-ħin kollu iżżomm kuntatt ma' dak li tkun. U interessanti ħafna aħna fir-relazzjonijiet nitkellmu fuq l-erotiziżmu u l-intimità. L-erotiziżmu hija, biex nagħti eżempju, fil-bidu tar-relazzjoni hemm in-novilta. Qatt ma rajta mingħajr ħwejjeġ, qatt ma rajtu mingħajr ħwejjeġ, ħajmisni l-ewwel darba, allura hemmhekk hemm ċertu eċitament ta' l-ewwel darba. Hemm ukoll l-unpredictability. Da ma nafx il-persuna mhux qed tiġi miegħi jew le, ma nafx x'qed jiddejti għal ħadd ieħor. Allura rrid nagħti l-aħjar tiegħi. Ma effett. Tajjeb. L-intimità kważi kważi nasallajt huwa l-oppost. L-intimità huwa meta jiena naf li din persuna ħad tkun miegħi. Jien naf li ħammur id-dar ħad tkun hemm. Kieku jiena m'għandix ikisser ħan il-moħħ, mhux ħa jidħol għall-lon ta' post, mhux ħa nagħmel tfal, mhux ħa nixxikel b'magħha, taf kif. U in-novelta ma diċem. Għalla jinnna fanka fil-sess xuhu pjeċir biħ. Għax, għamilt ħafna sess maħħa qabel u għet nitalmu iktar fil-sess. Mux għet inħoss dak il-frife dak leġitament kuddu baħen taqo fl-imkien. Ma lekk jina jilin eċ ma dil-persona sentej, ma jimx għal-fejmur ninħasel naħse snini u nil-bess laħjar u jieġ biex nara fil-maħħa fil-living room. Jon os lefer fil-firi. Imma mux bil-fors b'mod negattiv. Tiżdiet il-kumdità wkoll. Eżatt, eżatt. Li tkun inti mal-persuna. Issa imma tal-effert. Kif ħad toħloq il-bilanċ? Dik il-problema. Għax jista' jkun li tant jiġi komdu li ma jibqax effert imbagħad tboss magħha u ħdiema u tmeċlaq u ma tinħasilx. Imbagħad hemmhekk tiġi kumdità kważi kważi jiġi diżrispett lejn persuna l-oħra. Ġri jien qed ngħid xorta tieħu li ġenni. Però jekk għandek t-shirt bit-toqba u qed tgħixu flimkien m'hemm nilbistu. Jina taġġit l-ewel darba għandek. Maħħax xawer. Dom tarax ta' tilbes u għek. Tela dil-pijġa. Eżatt, eżatt. Issa, il-relazzjoni fit-tul, kif ħatħolok dak il-bilanċ? Kif ħatħolok dak il-bilanċ? Li la kedet nizazi, kif ħatħolok dak il-bilanċ? Il-bilanċ huwa li toħloq kumdita bejn il-kopja. Pero tiftakar li dil-persuna, kurant importanti tiftakara. Li dil-persuna men, fuq ix-xogħol. Min irida men. Aħna noħdu għafur naħseb li rġiel ħanejt u di darba rajt series u daw tejem nisijom men. At this point, nisħa għasbun għet nikdab kol darba. Literalment, għax il-bira semmejna xierba series. Il-bira għu semmejna xierba series u ninsa l-ismijiet. Fej, għasab ux klip Facebook, ma rafx imsomma. Ħanejt rajt ċaħġa. Rajt ċaħġa, informattiva. Fejn, kien da sir pratikament fej il-mara mbagħad tibda toħroġ maqja l-classic. Ir-raġel ma jagħtix każ, imbagħad il-mara tibda toħroġ meta x-xogħol, tiltaqa' ma' xi ħadd meta x-xogħol. Classic. Infatti jgħidu li ħafna extramarital affairs tgħidu meta jkun hemm infidelity. Rata għolja minnhom isiru fuq il-manjis li taħdem magħhom fuq il-post tax-xogħol. Għal dik ir-raġuni. By proximity. By proximity. By proximity. Imma taħseb li l-irġiel joħduha for granted illi once li isma' secured relazzjoni tajta promise ring wara ġibta fjanse, proponejtilha qed tilha niżewġek. Taħseb li wara li tiġi secured ma nibqgħux insekur. Mhux insekur naħseb. X'taħseb li jgħidi dil-biċċa ġol. Kull ġeneru jagħmel għadik. Għax fis-sess ieħor jridu nserħu moħħna. Ma niġu komdi. Fil-verità niġu komdi b'kollox. Jekk xejt karozza ġdida. Tajjeb. U kemm qed tnaddafha u taħsilha u tżomma tajba. Għal sena wara jinbidel. You know, tliet xhur għaxxar ta' issa tara s-numort Bagdad. Ġifieri kollox nieħdu for granted. Xi ħaġa li kien in-naħajjitna kollha naħdmu għaliha professjoni li tkun ilek minn ta' tliet snin tmur l-iskola tistudja l-università ma nafx kemm il-vajva tagħmel u eżamijiet tagħmel. Wara sena tagħmel dak il-ġob li fil-qabel kienet il-ħolma tiegħek, nar ta' tnejn tgħid
il-listieġa iġun. Fimt? Kollox hekk nagħmlu. Raħa tiġi wkoll fir-relazzjoni. Taħseb li però hija ħaġa riċenti din jew dejjem il-bniedem kien hekk. Jiena naħseb din hija t-teorija tiegħi. Mhix riċerkata mill-esperjenza tiegħi klinik. Jien naħseb li għandha x'taqsam mal-fatt li llum il-ġurnata nemnu li hemm ħafna iktar opportunitajiet hemm barra. Għan nispjegaħħa xie teorija maħsuba li. U di l-idea li there is the one. Right. U what if she's not the one? Mela, mela. Jekk missieri kellu xi jgħid mommi, meta bdew joħorġu flimkien, qed nivvinta storja tajjeb, u daw joqogħdu ġo raħal, iċ-ċans wara minn ħames nisa ta' nbaru, tajjeb, waħda joħtu, l-oħra l-kuġina, l-oħra toħroġ ma sieħbu fadal. Fi daw meta kellhom xi jgħidu, meta kellhom xi jgħidu, u s-supervju mar fil-kamra tas-sodda. U meta beda jaħseb bħal ma jaħseb kulħadd, x'iżżik qed nagħmilgħu, x'iżżik qed nagħmel ma' di, kulħadd jaħseb x'in jogħol. Dak il-ħin jgħid imma jekk mhux jiemen, mhux l-oħra. U l-oħra sibi ħareġ magħha ma tantx mill-ħebin. L-oħra kuġinti. Mela ħammu llura fikċina u niskuża ruħi. Illum jekk jinkel x'int ma tiegħi. Jef to try to make it. Iċ-ċans huwa li mort qed nivvinta s-sorja tajjeb biex nispjega d-differenza. Mort fuq il-kamra tas-sodda, intfajt fuq TikTok, intfajt fuq Instagram. Tinder, tajjeb, jekk jaqam qareb, jew animal. U l-ġi, kiet frazzjoni għadek fuq Tinder, men. Problema. Mela, u il-moħ, u di riċerkata, di vera riċerkata, il-moħ, meta qed jara daw in-nisa fil-kas tiegħi, qed iħarsu lej il-kamera, mhux lejja. Jista' jagħmel aħjar ġifieri. Moħħi qed jaħseb li dawk għandi ċans magħhom jien. Imin il-persuna, il-fatt li qed ħares lejja, ġo moħħ irreġistra jisni qiegħ ġobbar u tagħti dik il-ħarsa. Għax imkien qed ngħid il-listra xogħol tan-nisa. L-għar l-għu r-ritrat ikun ta' xekelpe, jek taħseb ekk un bat. Il-lista xaw ta' n-nisa, jiduni. Fetiġi l-fetiġi un bat. Bad, damma tit nibda najt, għara di kem t-derek, għara l-ohra kem taħdem. Tibda t-qabbel. Għahammu l-lura, fil-ċina, isma ġbin, minn diġu n-kamara. Nik soddisfazzjoni un bat, tiġi, tkun ħepe bli għandek, fil-verita. U ma taċċet t-setti li għamma dik importanti. Daw in-nisa li ħa taħdem magħhom għax meta inti persuna ma tafix, għalhekk il-ġdid dejjem iktar eċitanti mill-antik, għalhekk jekk jiena għandi relazzjoni ta' ħames snin u fuq ix-xogħol il-kors università whatever qed nitkellem ma' waħda. Jiena qed nimla l-vojt ta' x'ma nafx fuq dil-mara, jiena qed nimlih. Qed tassumi. U dejjem ħanassumi dejjem ħanimla kif nixtieq jien. Eżatt. Ma jekk ma tkellimx fuq il-mużika, ditħobb il-mużika jinħobb jien. Il-mara l għandi d-dar, naf li ma tħobbx il-mużika jinħobb jien. Meta tinqabbel, jaru, apparti li fiżikament ħa nħossni iktar eċitat minn ta' niltaq magħha. U l-fatt li meta tniltaq magħha minn wara dara, ħajtini bbażik, dik il-verità, għal meta tinqabbel, it's very unfair, iċ-ċans huwa wkoll li di taf bl-oħra. Mela, l-ura jek taf bl-oħra, hemm iktar effort. She's in a competition. She's in a competition. Li taf, there's a competition. Tiegħi tad-dar. Ma tafx li hemm competition. Allora tibqa' toħod nifforgati du. Eżatt, l-oħra tagħmel l-effort. Abba. Ġifieri għandna ħafna components hawn, għandna l-aspett tal-medja soċjali. Għandna nuqqas ta' apprezzament u għandna l-fatt li abbażda ta' dawk it-tnejn qed tqabbel li għandek ma li potenzjalment jista' jkollok. Ċemmin inti tkun mara u tara li għandu tfajla fuq Instagram, eżempju, fuq Facebook, u xorta t-tiprofa miegħu, eżempju. Dik hija għalih sodisfazzjon kbir, nimmaġina. Għalha xorta jriduni. Eżatt. Issa ovvjament jew ir-raġel ħajjaq ta' kollox jew jekk qed tkompli għaddejja. Issa jekk jiena x-xogħol di daħqitli u semgħatni u ħassejtni vera connected magħha u mort id-dar u ħatwata ta' vera. Tajjeb jew inħossni vera connected anke jekk mhux sesswalment, iċ-ċans huwa li għadha ngħid m'għidx il-madu fit tagħmel. Jekk imur id-dar, waqas bis-sindu għandu tħalt id-dar. Jew mhux qed tkellimni. Mhux iktar attenzjoni, l-oħra tagħtni l-attenzjoni li kelli bżonn. Hemmhekk iċ-ċans wara ħabbad nibgħat ilek għax qed tħossilhomli. Madonna. Allura taħseb li social media apps bħal Tinder huma jien naħseb li huma unhealthy, speċjalment ovvjament għan nies li jkunu f'relazzjoni.
ma jgħatu dil particolarment particolarment sewa taħseb li għandhom mental health effects li forse ma tantx nirrikonoxxu ġieli. Il-fatt li jien tkun mettam litteralment biex tara mara wax toġbek ewlew, la hemm iċ-challenge li tiltaqa' magħha l-ewwel date forsi titkellem tara wax ħa toġob għadha litteralment tagħmel right. Mhux toġob għandi jgħid toġob lili. Eżatt, eżatt ukoll. Jien naħseb illum il-ġurnata saret vera faċli tidħol f'relazzjoni. L-opportunitajiet huma. Iż-żomma. Jekk inħammur Franza xar ieħor nista' nibda niċċettja minn issa ma' nisa' Franza nagħmel Tinder. لا تسد بدل لوكيشن تاعتنا المهم تسد بدل فيرس ما تخمر له الجريتش يا مر جريتش تتهلا سبيم اه لا ما هي تعمل لوكيشن تبدا تتمشى من لسه باش تخلق كونكشن لا لو من يحسب له ذاك لا ما لا تسالس تو تسال زك تسال بلار ما منك كله جلوبال استاو تبدا تبطلهم اي من كريت تبطل لا لا اللي تدخل في الاتون سايد فيرا فاشي سايت خفني خفيف شفيلي هنا في زمين تتسيب الشهات تتعمل تربي القاتس وتمرت البون نمبر تتعمل فهم في هجيب كارتا وبايرو شفيلي فات لتلاب تلبار من كارتا وبايرو جاتا في الشهات ياف لها تهو النمبر تادي تتلب في المشي شانيز رسوان تنمبر لتاتك ومباش انت سال الدار انتكم قاسي ديامات تشمبل تسيا تشمبل في الستة جيم ولا الستة كنو رهاس وتتلب li jirrispondi, jirrispondi, mux missi. Mux jittismarħen ta' raġel, ta' ta' diġġiju. Għala, għabek jena tħafni ta' kumplessa. L-lum tismarħen ta' raġel, tinkwi ta' motiħu, għale? U bi. Barlu. U biex s-sirtaf għal-persuna. Biex s-sirtaf għal-persuna. It's a blend gamba, su, t-saqsi għafni ta' mis-soqsijiet. Meta l-lum il-ġurnata, tru Facebook, Instagram, diġa għed ta' kumula informazzjoni li tista' tuża biex tibda konverzazzjoni. Però biex iżżomm relazzjoni qiegħda ssir iktar diffiċli. U qiegħda ssir iktar diffiċli għax qed nikbru bl-idea li you deserve better, li jekk inti ilek ġie m'għandek f'relazzjoni, itlaq x'qed tagħmel. The woke culture jgħidu l-Amerikani. Fuq Reddit ġieli jitlaw li top post simpli waħda għaw subreddit relationships jisimhom, our relationships. U ġieli titla' top post u kunet fittex għar all ġifieri jitlaw jekk iktar komuni u jitlaw xi post fuq di. Meta jgħidu xi ħaġa jikkommenta xi problema li għandhom, l-iktar comments komuni tara, itlaq. Itlaq dejjem hekk. Dik tiġi fi gruppi kbar u vera popolari. Eżatt, di tlaq ukoll xi 10,000 likes eżempju. Malta, iva. U proset, li kont ħanajt huwa qabel people were shamed into staying in a relationship. Jekk jien ħamur ngħid l-ommi ma di mhux qed taħdem, ħanitlaq. X'ħa tagħmel ibni ma tarax, x'ħa jgħidu fuqna. Għala x'ħa tagħmel mur issi tirranġaħħa relazzjoni. Ma taħseb kienet tajba dik? Laqgħa xejn. Laqgħa xejn kienet tajba. Sforza li. Imma llum il-ġurnata we're shamed into leaving. Jekk jiena kelli xi ngħid magħha. Tajjeb, u qed inħossni lonely biżejjed, għax xejn nkunu onesti hu. Qed inħossni lonely biex mort fuq Facebook. Fi grupp u qed insaqsi għal parir. Anke b'mod anonimu ġifieri, ma però xorta tkun vulnerabbli fuq Facebook. U daw in-nies bla ma għandhom idea ta' jien min jien. Għax idea għax biss qatt għaditlhom imagħhom isaqsu lila jew il-partner x'qed jiġri. Ir-risposta dejjem fil-maġġoranza tagħha u b'ammont kbir vera, mhux 10 u 9. Ħafna 90% ġifieri ngħidu. Itlaq dejjem tkun. It's the easy way out, ma fil-verità. It is the easy way out. U pal-opinjoni wkoll. Li xi ħadd rendi m'imagine dajsta kommenta Joseph eżempju fuq il-post. U jgħid laqgħa hekk għal-bus. Jafin biex nitnejja, eżatt, proset. U inti ovvjament jaf tinfluenza ruħek. Kull darba li nara daw l-intervisti daħar darba fuq Instagram li bdejt inqalleb blood dodge. Kont fuq il-lok kien ngħidlek il-verità Matthew. Għazgħalib Instagram biz. Għana li felt intimitari. Għajja. Għajdula TMI. TMI. Too much information. U intervistaw l-koppja xiħa u di kontrajt għazim minna qabel uħul. U lo, meta jidulom, saru ħafna jisaqsu, għalna għaz għet naħsu minn saru ħafna jisaqsu, ma tħabba daw l-affarijiet, naħseb saru hot topic forsi. Jisaqsu l-dal-koppji li jkunu ovvjament mdaħlin fleta. How did you make it work, per eżempju? U dejjem, jekk rajt film ta' din natura tliet darbiet, dejjem jgħidu, għax ma jkollok problema ma tixtaq ta' qalbek, you have to work through it, etc. Aħna sirna kif qed tgħid inti l-polar opposite. Se jkollok problema, nisħessil għandi affarijiet orajn u mbagħad neqleb. Allura taħseb li x'isem mal-priorità. Għandek x'isem mal-priorità. Ejja. Għax inti jekk jiena inti morna l-każino.
u inti labt 20% tal-paga u jien labt 90% tal-paga. U t-neħat li f'nihom. Min għandu ċans bejni u bejnek jitlaq l-ewwel dar? Għaw inti u. Labt 90%? Le. Ta' 20%? Iva. Għax jien investejt iktar. U issa l-axħarten ħanitfaħħom ħanġi program R30. Waqt li inti jgħad distakkat ħafna iktar minn dak li tiġi. Investejt ħafna nqas. U fir-relazzjonijiet, kultant nidħlu għalihom, tant aħna paranoid u tant qegħdin naħsbu fid-divorzju qabel iż-żwieġ, li qegħdin naħsbu fis-separazzjoni qabel bdejna r-relazzjoni, tajjeb, li qed nagħmluha faċli ħafna nitilgħu. Tajjeb, jiġri jiena, u mhux ħadd qabel miegħi żgur, jiena nemmen li koppja għandhom jaqsmu l-fluss flimkien. U żgur ħajkun hemm xi ħadd jikteb. Ma tarax ħabiba tiegħi ir-raġel ħadilha kollox u ħalliha b'xejn. Surprising naqbel miegħek. Iva u liema. Jiddependi fil-level l-imstat ta' relazzjonijiet, naħseb, importanti. Mhux hekk, mhux qed ngħidlek wara l-ewwel tidħol joint account. Ovvjament imbagħad. Għax ejjew meta hemm il-level ta' breadwinner ġifieri jista' jkun mara jew ir-raġel, il-breadwinner, ġifieri. Ġifieri waħda tinvesti ddaħħal ħafna, immaġina waħda ddaħħal 50,000 eżempju. Jew bil-kontra. Jew bil-kontra. Issa kien tista' tgħid li qed tgħix minn fuq, jew qed tgħix minn fuq. Imma dak dik hija riżultat fl-opinjoni omli tiegħi. Tal-soċjetà produttiva li aħna niġġudikaw il-persuna minn li tripproduċi finanzjarjament. Ma jekk jiena inti flimkien u titaqla 50,000 jekk naqra 20,000 u għandna tfal. Tajjeb, iċ-ċans huwa li inti taqla 50,000 qed tagħmel iktar sigħat ix-xogħol għax inoqgħod ma' tfal. Mela, x'qed jiġri narhom il-klinik ta' spiss. Jiena mhux qed niggwadanja mis-sigħat tal-overtime tiegħek. Ma jiena qed naħares lejn l-uliedna stess li daw qegħdin waqfuni milli ngħix il-lifestyle li qed tgħix int. Mela inti għandek iktar flus biex issifer ma' sħabek u tibda karozza kull sentej. Jiena qed ngħix fl-istess familja, però l-lifestyle tiegħi ħafna għar minn tiegħek. Allura ix-xogħol tad-dar li mhux qed tini flus, jiena qed inħossni hemmhekk qed inħossni s-seftur tiegħek. Distakkat. Kieku tnej qegħdin inżommu 10,000 kull wieħed u titfa 40,000 intu 10,000 jiena fil-joint u għandna l-istess lifestyle. Tajjeb, hemmhekk qed innadda fid-dar tagħna. Eżatt, eżatt. Mhux tiġi inti mix-xogħol u tgħid li m'għandix nagħmel xejn u jiena s-seftur tiegħek. Però għax ma nixnaqsmu l-affarijiet ugwali. Jiena naqbel miegħek. Issa jien ma rridx niżewweġ sewwa, personalment. U għalhekk qed ngħidlek ħanaqbel miegħek imma fl-istess ħan ikkontradixxi lil innifsi. Jiena bdiet ma rridx niżewweġ issa. U għalhekk ħan ngħidlek ħanaqbel miegħek u ikkontradixxi lil innifsi fl-istess ħin. Jiena ma rridx niżewweġ, però kull darba li nisma' koppja li ħadd iżewweġ. Li l-ewwel ħaġa li jgħid huwa rrid is-separazzjoni tal-assi. Għax inti konna minnihom l-università għalhekk nafu. Għandek il-community of residue, community of equity, separation of assets. Daħal avukata hawnhekk. Għal-eħsibtu mux ħajabel mija jien. Għax minn psychological perspective. Jien qabel ma zewwiċtek, imma mbagħad jippruvaw jattuha, però ma nemminix jien. B'dal argument li le għax jekk taqla daqsi m'għandi bżonn il-flus tiegħi. Joħorġu minnha b'dak il-mod. Imma inkun ċert u 100% nkun ċert li dan nies li kull darba li smajtha minn għandhom tkun għax jgħidu fl-event wara tal jiġri xi ħaġa ħażina. The Great Escape. Bla ħessel ta' xej u noħroġ. Jien ma naqbilx maħax inti ħadidħol ħad iżewweġ. Ħad tafda xi ħadd. Imma fl-istess ħin ġat fight safeguard just in case xi ħaġa ma ħażina. Ġifieri inti fuq l-altar qed tgħid till dead do us part, imma fl-istess ħin qabel ma rkibt fuq dak l-altar, jew meta tiffirma ovvjament il-marriage contract, inti qed tgħid till dead do us part, imma jkun xi ħaġa x'bien ħanuħu nnofs tiegħi, ma ġafejtuħu minn tiegħi u kollox separat. Jien noħodha fuq livell ieħor. Ġifieri qed ngħidlek li ħantik ġismi ħantik qalbi jaf intik l-uliet. Però fuss mhux kont jomok. Li hija wkoll reazzjoni ta' soċjetà moħna fil-flus. Monetarja ħafna. Ġifieri m'għandix problema li intik qalbi taqsam ili. Fhemt? Imma mhux ħantik xi 10,000 żejda mennu, dawk le. Mhux qed nitkellem fuq minn għandu negozju, ovvjament għandu bżonn jipproteġi n-negozju. Imma li inti fi żwieġ jew fi relazzjoni mhux fuq żwieġ, dak li qed taqgħalaw it-tnej qed taħdmu li bħala tim, hemmhekk mbagħad ħanissapportjaw iktar xulxin.
Għammek ħani fem iktar li bħalissa qed taħdem si attwal. U anka, ma tinħoloqx kompetizzjoni. U ma tinħoloqx kompetizzjoni bħal ma ġiet inħoloq. U bħal ma naħseb ħafna drabi tinħoloq. Inħajaqla l-iktar. Għax jekk ħanħolqu kompetizzjoni fil-koppja fit-tim, hemmhekk ħankissru r-relazzjoni. Interessant ħafna din. Naħseb hemm element psikoloġiku. Trust. Li xorta sekk taffer kemm taffer qed mhux issib għal ċertu punt. Hemm lejer li ħaniżżewġek, ħanafdak, ma nafdak biżejjed biex inti flus, għax misconception oħra fuq li semmejt inti hija. Nies jaħsbu li għandi ħanti jula nofs mal-ewwel meta tagħmel il-komunità tal-Kristi, meta fil-verità li taqla ma waqt iż-żwieġ. Ġifieri huma jaħsbu li semmejt għall-kumpaniji inti sewwa. Inti jinqas mod tnejn f'nejn kemm dune liabilities assets. Dawk li mbagħad il-kumpanija tgħaddi lilek għax dik hija separata mill-bniedem, imma jekk inti direttur u għandek ċertu element ta' liability. Mbagħad jekk inti direttur personalment tiġi liable ċertu affarijiet, jekk miżewġ għandek il-komunità tal-akwisti, tiġi liable wkoll. Għax that assets and liabilities jinqasmu fit-tnejn. Imma ma jfissirx il-kumpanija ħad tiġi nofs tagħha. Jekk tiġi likwidata waqt iż-żwieġ hija. Imma jekk inti għandek kumpanija minn qabel, ħafna nies għandhom dar ħafna assumptions. Jiġi li kelli konverzazzjonijiet ma' nies li għandhom is-separation of assets u jgħidulek li għamma dak li kont ħdimt għalih inti ja nofsu. Dik taqlaqat iż-żwieġ kieku ta' telmux. Mhux li jien wara jkun iġġieled magħha jew iġġielek mhux tagħti jagħmlhom nofs. Eżatt, eżatt. U hija konverzazzjoni li nisma' ħafna li. Bħal m'hemm misconception kbir kultant anke bejn l-avukati u l-avukati x'jgħidu lill-klijenti li meta tissepara titlaqx mid-dar għax titlef id-dar. Li mhux vera xejn. Mhux vera. Xorta nofsu nofs tiġi. Wet no imma taf x'jiġri dak li jkun jibqa' jixem. Indi qed titilqek il-mara, qed taraħħa titċettja u titħaq. U tinħoloq string kbira. Illaħu. String kbira. Speċjalment jekk hemm it-tfal magħhom ukoll. Ejja, ejja. Għalfej għax jaħsbu li jekk xi ħadd minnhom biftejjim ħajtlaq mid-dar, ħajkun qed jabbanduna l-dar matrimonjali meta fil-verità. Time period twil ħafna biex tkun deemed abbandunajt id-dar matrimonjali. U skont kif titlaq. Eżatt. Jekk tlaqtu biftejjim. Mod. Għaxan għadek il-separation agreement, il-divorce agreement, tista fi separazzjoni nisma' jħammun neġ posti uħar xem stri. Jibrilla mbada. Seri, għani għadok paslura jen, għalfej ma tishtiġ tizzewċ, għandi kurzita. Stja, ma... Għandek manifesti jisu. Ej, għandi manifesti eletto, jien dejem nejt. Ma nishtiġ tizzewċ nejt issa, sewa. Pero jaff nibda nirsib. Minix wieħed minn dawk li huwa open, titkun open. Titkun open fil-verda. Li ma fiex ħaġa li tiżewġ. Laqgħa xejn. Naħseb jien. Minix wieħed minn dawk għax tisma' ħafna nies. F'ħajti mhux ħan iżewweġ il-Madonna. Għadek qas graduajt. X'commitment. Madonna, ħallaslek l-insurance missierek għadu qed tgħid f'ħajti mhux ħan iżewweġ. Tibqa' terminat magħha. Għax imbagħad isuq jien taf kif naraħ ħajja għandek penthouse, għandek naħa minnhom għandek veduta vera, illum m'għandix titħares ħabbar hemm. Ma toġobni ma riġ. Aħna nagħmlu ħajt għal żgur qed meħares hemm illa. Eżatt. Imma naħseb ir-raġuni tiegħi hija. Parti li għandi trust issues enormi, sa' għom. Iftaħ il-manifest. Iftaħ il-manifest. Għani, nammetti, ma' għedax, għandi trust issues enormi. Tiġi invoice għara dil-podcast. Il-madu. Smajti, tajnik, semmejt għal-websajtu. Description. Le, ma' it-tajzi naħseb ma' l-prioritajiet tiegħi. At this point in time, u naħseb for the foreseeable future, ġifieri jisa 3 snin, 4 snin down the line, il-prioritajiet tiegħi hija il-karriera, sewa. Issa, sal-punt estrem, li ġillin dum l-offiċu eżempju, għax għol li determinazzjoni li l-essi xaħġi għu l-intallem xaħġi, saħda xta billej. Allura, ovvjament, bħal metti inti ma l-prioritajiet, jien bħal-essa mnix l-essin ċedi għadik. Allura, jien nirraġuna b'dal mod, illi jekk nibqa jekk anka wara l-foreseeable future, bħal-essa nirraġuna li jekk jien għandi dak il-karattru u naħseb li għandi dak il-karattru li jisni għandi addictive personality ma ħaġa li tkun challenging u naħdem f'industrija li hija mod konsistenti dejjem challenging. Nara kemm relazzjoni naħseb u kemm switch at this point in time sewwa. Nara li ħadkun disrispett sa ċertu punt jew disservice li l-persona l-oħra jekk jien inħossni qed nitnejjek biha li jisma' ħantik ċertu għax inna ħafna bl-expectation sewwa. Naħseb nisal dilja miegħi ħajk mali għad il-biċċa. Għax insemmiha li jidhom minni għandek ukollok zero expectations. Nemma filosofika. Ma tantx derbiet li jkollok zero expectations tagħhom mbagħad. Le hija ta' hija. Ija, filosofika di Stoicism, Marcus Aurelius. Għaxe kollok zero expectations, ma kollok disappunt. Xorta tħoss xaħġa xie uman, imma mux disappunt laħa twaqqa xaħra kax padonna ġarra xaħġa ħazina, tifem. Allura nejda, probablement, ma jġi kollok l-expectations li esempju
كل يوم هنبات لك نسا أوبيامين مش أنت هيتنسا هنكل الرجال تا ما تبات لهم good night غوستي so watch جيلي ما كلش update man ما يكون عين بس كمان أسأل فاتش ليه تي لا كيف ترى أنا هودني تبوا مش هاد نيك بيك تفاح ابن أبولي تما أسأل هنسا زيك نصوص هنسا هنسا اسمه نصوص يا إثنين كوف شو شو هذا defendي يسفحنا أبوه شين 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 اللي دياتاكم شين اللي دياتاكم li is-soċjetà toħloq pressure li sa 25 trid tkun graduajt, mbagħad trid gawdi, mbagħad trid issib waħda jew wieħed, mbagħad sa 30 trid tkun iżżewwiġt, mbagħad sa 35 trid tkun għamilt 2.5 kids jew 1.5 kids. Għax dik hija l-istatistika. 0.5. Kollu ġista qajbis. Leverage ekku. Taħsbu li tagħmel sens. Ma tamil sens, emmiet, nemmen, you know. Emmieda. Ma tamil lebda sens, għax pressure enormi. Specialment Malta. Li għazin għahna, tħosna t-nigru. Jena għandi 23, 22. 22. Naturalment, ma zmin, tajk 25, mandekx wahda, eżempju, jow mintix relazzjoni serie, jow 26, jow 27. Emmek jibda jġina għal-pressure naħseb, jena. Għalek jett nejlek forsi bil-future, għax jaff, inkun vitma ta' dak il-pressure. Nek madonna t-nar kuħat t-tizzaw. Jena li għadik ma tamil sens, għax ma t-sax ċipjana ħab dak il-mod, ma nistax jena nifoka fuq il- karriera un batan de ħames snin biex insib persuna biex nibni kollox magħha. So għandek schedule ta' ħajtek. Tiġu monotona fil-bidu. Naħseb li relazzjoni tkun tfittxa b'mod sfurzat. Naħseb mhux tkun l-istess għall-isib xi ħadd organika. Eżatt, bis bla toħod is-setilja u ma tkunx sodisfatt. Għax jien naħseb li relazzjonijiet huma deċiżjonijiet emozzjonali. Allora ma tipprova tirraġuna b'mod loġiku. Mhux ħadd ma jagħmel sens. It's a puzzle ma tifhimx. Allora jiena. Li xi ħadd jgħid isma' jien ħan nifoka r-relazzjoni tiegħi imma din l-opinjoni tiegħi tgħid għal erba' snin ħames snin u mbagħad wara ninfetaħ relazzjoni kif tista' tgħid? Jiġri jista' jkun li fuq ix-xogħol iltqajt ma' xi ħadd li vera tħoss li hu lesta jew lest jistenna li bħalissa tifoka fuq relazzjoni. Għaddej minnha jinni. Qabel kont ngħid kont fil-kors tal-liġi kont ngħid il-kulħadd il-kulħadd kont wieħed minn dawk. Sakemm il-lest il-kors mhux ħajkolli hekk prolonged relationship ma' mara hekk ħan ikkonċetta fuq il-kors. Spiċċa ma' tsentej. Jiġifieri ma jistax tgħidhom. U għalhekk ngħid tgħallem ta' ngħid foreseeable future. Żomm il-bib mifhum. Vera ma tistax tgħid. Qabel kien ngħidulhom ma tistax tgħid nilhom le nista' ta'. Ma tistax ippjana. Ma tistax ippjana. Le, ma tistax tippjana veru. U għaw hekk allura naslu nkomplu fuq it-topic naqta' relazzjonijiet għax speċjalment tal-ġenerazzjoni tagħna naħseb. Hemm ħafna misconceptions għawek, sewa fuq da. Speċjalment misconceptions fuq kif għandek tiddila ma' breakup. Għax il-misconception hija kbira ħafna di. Mur indaħan paċevil, mur ixrob aqba toħroġ ma' sħabek, is-soċjetà. Eżatt, eżatt. Issib u le tinsija dik, u le oħroġ ma' tinsija hemm dal ħafna misconceptions naħseb. U forsi hemm waħda minnhom tajba. Imma dal ħafna res kulħadd ilek xaġa differenti. Imbagħad tħossok pressured mis-soċjetà li tieħu dawk il-passi. Kif bnieda ma għandu idealment, ovvjament hemm variation forsi minn bnieda mal-bnieda. Situazzjoni wkoll. Imma x'taħseb kif inhi l-punt ideali u slowly għandek tiddilja ma breakup. L-idea tiegħi ta' ħajja hija li meta twelid bdejt il-mixja għandi dar reksek, iltqajt magħkom il-lejla tajtuni xi ħaġa reksek, nisper tajtkom xi ħaġa jien. Tuħux flix. Tajjeb. Kemm ilhom hemm dawk. Qajt mixi, tajjeb. Issa ġieli tiltaqa' ma' persuna li għamilt sena sena nofs ħames snin sitt xhur magħha. U f'dik il-mixja ta' sitt xhur sena u nofs whatever sentej, tagħtek xi ħaġa fil-basket tiegħek u intajta wkoll. Malli tħassar, teqleb dak il-basket. Titfa' l-affarijiet quddiemek u tgħid ħafna nies jgħaddu minnha tajjeb suppost kulħadd jgħaddu minnha. Jien min jien illum. Jien m'għandniex il-mara tat-tali, ir-raġel tat-tali. Jien min jien illum. U qed tara l-identità tiegħek u qed tara x'hemm bżonn tħalli warajk, x'hemm bżonn iġġorr miegħek għal kumplement ta' ħajtek. Li huwa żmien sad ħafna. Huwa żmien ta' dwejja kbar. Imma minħabba l-tip ta' ħajja li ngħidu li kemm jista' jkun naħarbu l-emozzjonijiet li huma negattivi li ma jogħġbunix. Allora ħammur nindaħan, ħammur nixbed balla kok, ħammur nsib kemm niflaħ nisa, jew irġiel, għalfej, biex inħossni tajjeb. Għax jiena tinħossni ħażin, flaxija nkun waħdi d-dar inħossni vera diżastru, allora x'ħan nagħmel? Nar meħan ċempel, nar meħan ibad, immur nixrob biex kemm jista' jkun ma qattax jien waħdi.
nintefa fix-xogħol, tajjeb, noħloq proġetti ġodda f'ħajti u naħrab dik l-emozzjoni tal-ħara li rrid ngħaddi minnha kull flaxija meta qiegħed waħdi. Sfortunatament ma dik l-emozzjoni qed tittellef lek innifsek iċ-ċans li tirrifletti x'għamilt ħażin f'dir-relazzjoni. Tiġibni nseb dawn l-affarijiet. Qed tirrifletti kif tista' tikber inti bħala persuna. Tajjeb, qed taħseb ftit patterns kien hemm fir-relazzjonijiet tiegħek u x'għandek bżonn tibdel going forward. U anka inti li issa għandek dal-ammont ta' ħin vojt, kif ħan investiħ fija nnifsi? Nista' nżid il-ġim, nista' naqbad xi ħaġa ġdida. Imma mhux bħarba biex ninfena u xi nimur id-dar norqod u ma jkollix ċans nimmissja il-persuna l-oħra. Jew nintefa' nitfa' bħala ritratti fuq Facebook, tinduna xi ħadd ħassar. Mill-ammont ta' ritratti fuq Facebook. Tgħid di ħassret, da ħassar. Literalmente għalfejn imma għax żvojta jew naqas l-attenzjoni tajjeb li reassurance milli kont hawn sabiħ hawn sabiħ inħobbok. Allora issa tinġiba milli nitfa' fuq Facebook biex min jaqbad miegħi, min jiċċettja miegħi, eċċetera. Tħossok fulfilled minn dik il-validation li tiegħu. Imma b'dik il-ġirja b'dik il-ġirja b'dik il-ġirja qed titlef iċ-ċans naħseb jiena tad-deb. U growthful, aw growth is always painful man. Jekk tħares lej l-lobster, l-lobster joħroġ minn ġol qoxra tiegħu u jmur ġol qoxra ikbar, għax jibda jħossu mafra ġol skomdu man. Jekk ikun l-lobster intuħ il-medication biex jibqa' żgħir biex ma jħossux stress jgħid, jibqa' żgħir. Bija l-lobster biex. Bija l-lobster. Bija l-lobster. Bija l-lobster. Issa li bdejt tgħid, huwa veru. Meta ħassart l-ewwel darba bdejt business ta' nutrition. Ħassajt it-tenda bdejt dal-Madonna podcast. Ġemma fajt pozittiv li joħu. Infatti, dejjem nejt sabi kiku nara barra li dal-għatenk għax għallajt nil-flus. Dejjem. Veru forse dal-għadna barra monetari. U tajjeb li tibda proġetti, però tajjeb ukoll li tħalli biżejjed ħin u spazju fħajtek fej tibki bikja. Fej tirrabja, fej tħossok ħażin, fej titgħannaq mal-imħadda, fej tajt x'għamilt, fej tħoss sens taħtija. U tajt, issa dik inqasta, issa dik insejt nagħmilha, dik ma' Martu mhux ħaġa minnha. Konstruktivu. Li tagħmilha konstruktiv ġifieri. Imma konstruktiv mhijiex kif qegħdin bil-qeda u taħseb hekk u tajt konstruktiv ifisser bidmuħ l-imħadd niżel ma' wiċċek. Fisser tajta fil-ħodu, ġo sodda, titqalleb u tajt x'għamilt ħażin. Tisma' l-eċċieri hekk ikanta? Jekk hemm bżonn, kultant eċin jista' jgħinek. Naħseb importanti tgħid li kolli tikkonnektja ma' jiena mhux ibiss eżempju. Jew bil-kontra. Għax imbagħad dik għandha x'aqsa mas-soċjetà shaming you if you stay. Li kultant sħabna u nista' madwarna tant iridu jsalvawna minn din l-emozzjoni negattiva li ħanajdulek li trid tisma' dak il-ħin. Biex intħossok aħjar minna. Dej dik tkun. U l-risposta tiegħi personali tkun. Issed tajt, imman. Ila ħames imbaħħa, xrajt post. Ma għandek bżonn. U ma nafx m'għamilx. U issed tajt. La, dan it-tidek. Kif se nistgħu ġobni xorta? Ma kontx. Ixxallek aħjar, ixxallek iżbar. Qed ngħidlek il-klim li. Imma meta taħseb fuq dal-klim intqal lili reċenti. Imma jekk inti mdawwar b'nies li vera dak huwa l-mod tiegħhom kif jissapportjawk, onestament, dur dawhom jekk innifsek. Unkoraġġihom ikun iktar onesti miegħek. Għax jekk inti vera tikber, li tkun imdawwar b'nies madwarek li jgħidulek dud, vera ħin kollu kont magħna. Vera xi battajlek tpejjib x'aqsek minn. Fhimt? Vera. Li dak il-ħin mhix l-iktar ħaġa li tisma'. Vera, kisrek, eh. U ħadd orso. Tista' toħodha kontrija wkoll. Iva, iva. U taf xiex jekk hi berija vera, ħadd toħodha kontrija. Dak il-ħin sar id-dar, jew l-għadha fodu tgħid li ħraqtni minnu strina, imma għandek naqra ġum. Għax għandek il-POV tiegħi Matthew, da qed ngħidu kollox intieri sewwa. Jekk hawn xi ħadd taw. Qed jaqgħu l-podcast huwa jaħseb lejlid. Right video l-bira series Netflix fuqa għdik. Bera ftit potenzjal. Għax un bat bħala ħabib. Ejnejdu għem ċikku.
u hemm Raymond. Sawa? U ċikku beda joħroġ ma' Raymondina. Sawa? U għal-bidu Raymond jgħidlu. Aħba ċik. Proset. Proset, eh? Auguri. Keep it up. Imbagħad Raymond jibda jinnota ċentu tendenzi. Imma wara jibda jinnota. Jibda ra l-mannerisms ma' ċikku ta' Raymondina. Allora, bat tixtort il-Raymond li jgħidlu isma. Naħseb, miex laqwa għażla. Għalik. Għalik Raymondina. Ben dak il-punt. Issa ovvjament, inkun Raymond ikun jaf li ma laqal il-ċikku. Mhux ħajħu gost. Kun taf, ikun jidher ċikku li baħax gost. Tifhem? Imma Raymond iħoss li jkollu jgħidha forsi biex jiftaħ għajn dak li jkun. Mhux għax Raymond espert. Waqt li għadhom flimkien ċikku Raymondina. Jista' jkun anke wara però. Naħseb waqt li għadhom flimkien iktar dangerous. L-iktar dangerous hemm. Għax Raymond iħossu guilty jgħidha. Imma le ma jieħdu kontrik iktar faċli. Jiena f'ħajti ma tantx xorti tajba, però fejn ħobbi b'xorti tajba ħafna. Ħafna ħafna xorti tajba. U għandi ħbib. U vera nixxieq li n-nies kollha jkollhom dat-tip ta' ħbieb għax vera kif din ħaġa li jgħidu li kif sejjer, tidher kuntent. Tkun dan ninnutaw li hemm din ħaġa, ma nafx rajtix. Fent. U jiena qiegħed f'relazzjonijiet ma' sħabi fejn nista' ngħid ivi għandu ngħid imma dak hemm u meta nkejjer u meta niżen kuntent. Mela kuntent għalik minn. Ġik għandu fejn ngħid. Didi suspettajt, ma taf li... Mandunajt? Mandunajt, ufat li ttajt li inti. Iftaħ li għanajt. U? Ġimma wara, xar wara. Nasa l-konklużjoni wahdi li... Għandu raġun. Għandu raġun, pero, xur tanipa maħħa. Mazzak. Jew għandu raġun u naħseb jina... We can work through it, per esempio. We can work through it, jew, mux għadaħnem. Għalit. Tafam. Għalfejn ma, għax nixxieq naħseb fuq in-nifsi li... Nemmen li sħabi xuqul il-ġit, allura dak li qed jgħidu li mhux ħana naħħom għax irid joħodili u għax irid inkun single dal-affarijiet, però għax nemmen ukoll huma jafu li dak li ħatgħidli jien ħaniżnu u d-diriżjoni ħankun tiegħi. Jiena qatt ma ħammur sħabi ngħidlu tlaqtu ħabba fik jew ma tlaqtix għax intat li sabiħa jew taf kif hemm ownership u hemm responsabilità. Imma anke sħabi bejnietna, jiena nemmen li hekk għandu jkun. Di bħal meta. Dak li kun jgħidlek ismet taħdem ħafna ismet naħu kun nervuża l-aħħar, x'qed jiġri. Dak jien forsi noffendiħu, forsi nlej. Biex nervuża u fred li konferma li vera nervuż. Ġimgħa wara, jaf ġimgħa wara ngħid għalli dak, qalt li dik, qalt li l-oħra, naħseb vera nkun nervuż mela no. Sa kemm ma tkunx indinajer, no? Għax tajt kulħadd kont trija. Kulħadd kont trija. Kumbatti raġuna, kumbatt mhux ħajkun dak tibda ħbib. Imbagħad għandek l-oppost, ja? Per eżempju jien dal-aħħar ħadd deċiżjoni. Kolk l-sħabi kidu lek u deċiżjoni fl-oppos, jifiri mux li torri li t-tiju. Dagam xil madonna d-dekke ma milt. Inti li l-om? Le, uma. Uma li li. Kallum raġun. Ma, għassajt li għinet deċiżjoni tajt. Le, jinn naqbel mija ma xekija. Minnu t-tiju, ġivri verdam. Eżat, eżat. Minni eżempju. Dal-aspet, anka jinn grat li għandih bħal-kien, Mark, u l-grup tana kollu. Jieħdu dal-approach, jieħdu dal-approach. Ġifiri, laki bħalek jem dal-aspet. Dina, sebina, hija waħda mill-lisba għaffet li se kollok. Ejja. Laki us fortunatament u kollox mandi podcast maħom. Ġifiri. Bil-forz. Bil-forz it-tejda. Imma, biex mu għallu għalli kuna dinna, dina, sebina, li tiqaf tħossok ħazin ġuħ u t-rifletti fuq xamilt u xistajt għamil. U dejjem is-saqsi, jiena xistajt għamil differenti. Li jista' jkun ir-risposta tkun ma nidħolx għal din the first place. Jew ma nagħtix daqshekk, jew ma nħuġ daqshekk, jew ma nirrabjax daqshekk. Ġifieri jew ma nkunx ma' sħabi daqshekk. Imma dejjem importanti anke jekk qelbi tielek, jekk qelbilek, fehmt ukoll ħadd qed jgħidlek xi xed tagħmilek u x'għamlitlek. Inti miegħek innifsek importanti tgħid jiena x'responsabilità kelli din ħaġa. U jien nemmen li mhux f'relazzjonijiet biss, jien nemmen li din ħaġa għandna nagħmluha f'kollox. Eżamijiet, kemm il-darba tisma. Għax ġal-lecture strict il-ħadd madda, 50% ma tgħidux. Ma x'għattar. Ma 50% għaddew. Iba, tista' tieqaf taħseb ftit inti nnifsek u tgħid. Jiena x'istajt nagħmel. Stajt nippreparar iktar min. Fallini. Mhux fallej. Għax jobu. Fallini. Għandu xi ħaġa kontrija da. Għax kun jaf x'ismek. Imma hemmhekk qiegħed tneħħi minnek innifsek iċ-ċansi tikber. Eżatt. U it's sad, meta nisma nies. Għax li ġir kollha, għax li nisa kollha.
Ma stax għalli għadik, għatfarfa. Ma stax għalli għadik. Mux għattibberu. Issa, fuq dal-aspet, eżat tħalt li fjament. Kesċun, kesċun. Chest of drawers. Dal-aħar il-ħabib tiegħi kien, sewwa. Mar fuq BTV. Ekku. U morna nistadu għall-lampuki. U l-bahar fuq. Xarun of skmini, ja? Mwa, xarun. X-lampuki f-settembru. Jista kurra xunu minnu. Ġewel il-bahar mim li ma mhux jigdmu. Kellna bejt tal-ostja. Il-bejt tal-ostja kien. Però ħadd ma beda jgħidem. Issa. F'dar rigward sewwa, ovvjament hawnhekk analoġija għal Bay TV, Baywatch, morru għal l-episod issa, booming it. Sakemm joħroġ daħ ikun hemm episodi joħor li ġaħarġ. Ija, jista' jkun, veru. Issa, f'dar rigward, ovvjament kien miskien ġi rejected minn ċertu nisa. Kolla, ma sabniex mal-tija wahda, mux kontra l-barni, ma sabniex kolla barni. Mux skuza, mux saħda għala skuza. Mux skuza, pero, mux skuza, mux skuza. Mistek termijajt għalleħi iktar. Bek naħseb jena. Kal-bahna, non bħad dik. Taflam. Matthew, I'm a work in progress. Tafxkienet naħseb jena. Tafxien, maranġaj ċil-frenza għabel filming. Jena kħi ġil-ħafna. Jena kħi ġil-ħafna. Jena kħi ġil-ħafna. Ovvjament, ġirġekti minn kien hemm ħafna fatturi li waslu għal rejection. Sew għalfatt li forsi kien hemm jien marku tliet irġiel oħra kien jagħtaw aħna wara ħedin hekk. Manage. Ma naħsibx ta. Ma naħsibx. Din ngħidx biċċi taħ. U l-fatt li kellu microphone f'idejh. Ma tgħidx naħseb. Aħjar minn dawk il-kamera. Użewx kamera. Nej, tlieta. Tliet kamera żippuntaw. Tlieta. Jiena ma tal-hemm tiegħi ħarsolejna. Tal-hemm tiegħi ħarsolejna wkoll. Ma naħsibx li hemm xi ħadd li b'mod ġenwin ħajdlek iva. Eżatt. Jiġifieri kif jiena nibda billi intajjar il-ħbieb u l-kameras u l-mikrofon. U erġa' mela u jien naħseb ħalżit ħafna ċans. Ħbieb. Le. Għadu każ kull ma għalda l-episod. Di le. Rid nidher jien ukoll ħallini. Inti għamilha darba oħra waħda. Ma tinsawx mistoqsija f'dan rigward sewwa. Tieni parir, tieni parir. Permettili. Skużani. Għandi żewġ mistoqsija f'dan rigward biex ngħin il-ħabib kbir tiegħi kien mizzi. L-ewwel waħda, how do you handle rejection across the board? Sawa ġifu mhux qed ngħidu tmur bejwa. Jien naħseb ħadd tajjeb. Ħadha ħafna tajjeb, ħadha ħafna tajjeb. U t-tieni waħda sewwa kien x'ista' jagħmel fl-episodju li jmiss. Ejn nibdew bl-ewwel waħda. U nikkonkludu dan l-episodju li naħseb ħadna gost ħafna kellu miegħek. Ħafna. One of my favorites, naħseb diġà. Nista' ngħid ikun darba jgħid. Vera kull darba jgħid, ma kull darba tkun vera. Nipar meta tmur party sint. Dalla, you're my favorite crowd, Malta. I love being here, Malta. Yesterday I went to Valletta and Slima. I love Medina. Da we ġiet waħda l-lajl ma bdew. Ma li niżel nofsi għajlu Malta. Dejjem. Ġido. Dejjem, darba ġiet waħda l-lajl ma bdew. Da qed il-kini arset waħda u ċaħseb taħtala u qalet good. Imma, biex narġu mmorru naqgħu on track. Sewa, mela, l-ewwel waħda how do you handle rejection across the board? Sawa, u t-tieni waħda x'ħan għamlu għal-kien għall-episodju li jmiss x'taħseb tattika għandna nipprova. Ara inti ta' rejection, how to handle it, l-ewwel titfakkar jekk innifsek. Għax ħafna dabi meta we get rejected, kemm intervju u anke kull forma fid-dating. Moħħok ħajmur dejjem jikkonferma insecurity li għandek. Mela jekk inti tħoss li għax twil wisq, allura ċans huwa li ħatajt dawk qalu li għax twil wisq. Li dik hija mhix fatt, dak huwa ħsieb insigurtà tiegħek li ilek titmal moħħok li qed tikkonfermah b'mod fażul ħafna. Għax ħadd minnhom ma qallek għax inti twil wisq. Ma dak mhux fatt, ma inti trid tiċċekkja l-fatti. Tajjeb. L-oħra hija tifhem kemm hemm variables biex inti u di jsiru koppja jew date jew whatever. X'inhu huma l-variables? Li qiegħed trid relazzjoni jew date whatever. Li ma tfakkarix feks jew f'missiera. Jew għandek xi ħaġa anke kultant anke l-mannerizm li l-mod kif imxejt tfakkar ta' feks tagħha. Li kultant istess qastaf imma subkonxjament tgħidlek dak jisaħ bħal dak li kelli. Ġi tant hemm variables għaddejjin u jisaħ kulli ma toġobiex fiżikament ukoll. Which is hi possibilità għax għal fih għax nies differenti jogħġobhom tip ġisem u wiċċ differenti. Imma titwaqqaf il-moħħok milli jikkonfermalek insigurtà li dejjem għandek. U tfakkar jekk innifsek li hemm balla veri biżmen. Jiġifieri jista' jkun li qed issim il-kamera. Jista' jkun li hemm ħabiba tagħha li
ila t-gerri għal-ġeja moħħa fl-irġilu, s-sab marru ġunata bahar, u t-jidlek. Flaxrata me l-Odus Angels. Ma nistax. Fazina, xem minnu profajna maċi seba. Ma nistax. Nekken hemm grupp taxra. Grupp taxra għabab. U profajt maħħom kolla fil-sessin. Lagħat emmek. Tista t-immaġina s-sabba tajtu. Il-success rate. Tista bada. Iġviti, thank you tal-fakkar, tista t-ċekke l-approach u kollu. Le, le, le. Iġviti, jekkin timwart erba tiħbib, t-tox me. Le, ma dakken għal-programmu kollu, t-tista me formu ta' entertainment. Le, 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 eżatt, eżatt, ma t-najt il-situazzjoni. Ovvijament, waħd bikin mussa n-approach għaxar nisafda. Issa, jekk qed tinnota li dejjem qed tieħu l-istess feedback. Titbiddel id-diska. Hemmhekk trid tifhem naqra isma' x'nisa' hemm differenti. Game plan differenti. U jekk għandek ħbib hekk. Kultant, ta' jirbtajt isma, dal-axħar iċċet jgħid ma' 10 nisa u kulħadd qal li le. Mbagħad forsi jekk intħossok komdu magħhom, tidħol tara ċċett u tara li kollha ħaj, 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 ħaj. Forsi tibda tipprova tibda approach differenti. Jista' jkun li m'intix it-tip ta' persuna li ħatabbil fuq il-baħar. Bajja. Jista' jkun iktar għandek ċans tabbi ġobos fej ħajsiru jafuk għad titkellem. Tibem? Ġidewk naħseb ir-risposta tiegħek jien x'taħseb inti. Naħseb tajjeb ħafna da. U qed nikkonferma t-tieni punt li għedt għax kien għandu bniedem tal-ostja sewwa, mhux għax ħabbi tiegħi. Imma nara ġo ċertu scenarios li mhux fuq dik il-bajja u jkun nisumma kieku jkolli żiemel hekk taf kemm nirbaħ fil-ġid. Madonna. Nibda ngħid nabbi kien dal-ħin, dal-mument. Ġifieri naħseb dil-biċċa xogħol tal-venju tal-post. Tagħmel sens ukoll. Issa però għandna problema meti hu. Il-venju bil-fors ħadd tkun bajja. U għandna xi nislu għad-darba. Tkun ladira. Di d-darba. U għawek kun blant kemm trid bla doċċa xar blant ma xtejt insomma. X'approach għandu jieħu. Eżin x'għandna nagħmlu inqas kameras bil-fors naħseb jien. Jew noqogħdu l-bot. Noqogħdu l-bot. Noqogħdu l-bot, u jekk iridu nġibu l-konti noqogħdu l-bot. Dik l-ewwel waħda. X'iktar flopin l-approach. X'għandha tkun għan-nies li daw ġew ġurnata relax, keep that in mind. Lara, l-approach inbidel ħafna minn bidu tal-film sal-aħħar tal-film. Mill-bidu tal-film inkunna nipproċaw kollha f'daqqa. Sitt tirġiel. Il-Madonna. Issa nifilmjaw xi gangbang. Sal-aħħar u ma xorta marna xejniex, però l-feedback kien ħarir aħjar fejn imur waħdina bil-microfon. Li hija intimidanti wkoll għalija bit-toħroġ b'dur bil-microfon. Mhux jekk naħseb il-microfon, jiena naħseb il-microfon. U wieħed mill-ikbar cock blockers. Eżatt. Però naħseb daw. Però naħseb hekk ma jidrux. Imma jien xorta xi nagħmel għax inħodha bħala challenge. Jekk jien nexxiel bil-microfon naħseb dir nexxiel. Issa qed nassumi jien li l-fatt li inti hemm dal-programm l-approċċ jekk qed taġlu iktar. Għax titmur iktar għall-riżultat. Le għandek riżultat issa. Ma jekk għandek bżonn riżultat. Flok tmur u taqbad kemm tipprova f'daqqa f'binnett, tipprova tibni connection. Ma il-filming huwa sjasa tgħid. Ma forsi għandek allura inti ismani. Inti qed tgħid li jiena rid immur ir-ragatta imma ma fimma l-temp irriħ kontra toqba' fid-dajsa u rrid nirbaħ ir-ragatta. Naqbel ma li qed tgħid. Għidlek good luck man, tieħu ta' talima u inqas ammont iktar ħin ma' kull waħda. Yes. Naqbel mija. U forsi tuża l-microfone la jatem u l-cameraman u l-kamera u daxxit għal-favur tiegħek. Bad, fil-flip. Bħala icebreaker. Lalla, moħħi marxim kien. Li tista' tgħid tisma'. Tibħal meta kompletament. Tibħal meta taf kif ġieri kun hemm sħabek u tista' tmur fuq xi ħadd u tgħidilha isma' għandi mħad trid in-number. Għandek raġuni biex tkellimha fil-verità. U tużaha bħala icebreaker. Iddawwar is-sitwazzjoni għall-favur tiegħek u tużaha bħala icebreaker. Le minn daqshekk ħafna fejn biex tipprova. Issa Marta kollha tħares lejna. Taf kif dal-microfone. Microphone milli maġ tmur waħdek ma xarnisa minn tista' tagħmel. Tmur hemm microphone inqas għandek skuża. Li għax ħabba l-programm. Eżatt. Ma dak huwa l-approach, mbagħad to see the date. L-execution le ma different naħseb. Ma nafx hemm ix dating experience. Nipprova naħseb. Proset. Qed nimmanifestaw. X'dinha li ħadd nagħmel. Aħna bagħtulek fuq ir-riżultat nara. 100% le għalli. Ir-riżultat minn Facebook. Nibblokjakom u nibagħtilkom biex neħħu dal-podcast. Investit. Niżluh minn hemm. Investit. Ixtara keen stocks issa. Go long. Issa sabiħa jeħ ħetlaq minn Malta ġimgħa erba' ġimgħat oħra. Ġifieri iktar u iktar għandu jkun liber. Forsi tgħidux. Le, le, le. Issa taħseb li m'għandux jgħidha. Le, ma dik qed nieħ fil-programm qed nixin lek fil-nisa. Però dik taħseb li tkun no go. Le, ovvjament, għax ħajdlek għal xejn tkellmek. Ah, true. True, true. Jek. Proset.
Matthew. Ma t-verti deċa ġa superficiali li jittamil għal-program. Dele, dele. U forsi, si fi kien nifsek raġuni għal-fi verti tamil għadi. لا ينا وده الفي حسيتني حفنا انتمداد زين بيبي شنو انا شوف يعني وراح افول يا دوك ريجكس سكولا كون نافل ميش حاجه بيرسونالي وقول ما ديش هذا بيرسونالي شتا بيك بارز بال ديك بارتا فيرا اللي تبوجي يا كان نفسك بتاند فولنرابيلتا قدام صحابك قدام مالتا لا سبيها ما تمر الشغل هذا ما بيتو ما بيتو ما تتوخذ على شاي تو ما سنه راه من نشوف يا ولي ما في بس كل كونتري كبير لا لا هلا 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 مش واحدة ما يمارش هذا مارش هذا كينا مش هذا بلاسكو خد أنت هودا إيه هودا بخلاك شو نيجي زاد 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 هو زخة فavorik زخة فavorik فهمت نحسب وصلنا في الكونكلوزيون تدا البودكاست excellenti بلا طيب طيب حفنا طيب حفنا honestament Matthew thank you تالي جيت تالي أشتهيت لستدينا Thank you to all the candidates for offering the solution to charge at home. I'm going to show you what I'm voice. I'm very afraid. But you say, okay, night, all right. I'm not going to show you what I'm voice. I'm a video contract. Check, all right. Anna, eddik jissajkati ħalfa dak. Ala, vera avukat. Ċans għal jizomu għaw, ġast ħabba dil-ħal. Probabli. Għaxa kien franka id-rom flus, u minn kif għedit ħak dakken wara, naħseb verek. Ta' jina għaseb il-lum taf, taf xie konfermajna u xajna li l-irġil jissa jitkellmu b-mod intimu, bil-mod ta' irġil, ħajitnejku, la' jitkellmu ħażin, ma' xorta jissa jitkellmu b-mod Sermatur? Kelli dubbi tiegħi nix kapaċ, ħankun onest ġifieri ħankun blant. Jiena l-kien hekk qed ma nafx kapaċi inżomm. Imma proset lilek li kapaċi twassal dal-messaġġ b'mod edukat. Għalik il-kredit u għalik ħafna wkoll. Naħseb ħafna nies intimidati biex jitkellmu fuq kif titkellem inti. U naħseb għandek approach vera tajjeb. Proset. Thank you ħafna li ġejt again, napprezzawk fej isibuk il- tal-spettaturi tagħna? Sesk tinek multa, fem Facebook, Instagram, TikTok. Kulim kien. Kolkom xi problema relatata, kellmu l-Matthew. Nisperaw li tallimtu ħafna minn dal-episodju tal-podcast, u qed mill-favoriti tiegħi, disni bħal meta madonna toħroġ ma għall-argument sitni sabu l-għad dejdin tlaq u l-għad kelli ma Classic. U tajdilhom fiċċhom kif tagħmellini. Sfortunatament. Jek għalilkom Joseph. Ħodwa kif ċajta. With a pinch of salt kif jgħidu l-Ingliżi. Imma nikkonkludejna hawnhekk, grazzi ħafna ta' segwejtuna sawhekk, ħallu feedback hekk jekk tgħidu ovvjament, u passwordu don't get liquidated. Don't get liquidated, babe. Grazzi ħafna Matthew. Liquidated, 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 liquidated,